Okay, edin live fuq Facebook. Nselmu l-kull min qed jingħaqad magħna għal din it-taħdita tuna t-toga mbagħad organizzata mill-Laqda tal-Malti u mid-Dipartiment tal-Malti tal-Università. Għandna l-kellima magħna. Ħanistennew ftit. Okay, nistennew ftit sakemm jġabru ftit in-nies inkunu nistgħu nibdew. Mela, grazzi l-min jingħaqad magħna għal din it-taħdita organizzata mill-Laqda tal-Malti u mid-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta, ir-raba' edizzjoni ta' taħdita tuna #tuna-toga mbagħad. U mbagħad x'jiġri wara tuna toga. Bdejna norganizzawha biex naraw eżatt kellima differenti, gradwati differenti tal-Malti x'għamlu wara li gradwaw mill-BA tal-Malti. Se nibdew minnu fih bl-ewwel kellima Marilyn Mintoff kemm ngħid lil min qed isegwina li tistaqsu l-mistoqsijiet tagħkom billi tikkummentaw fuq Facebook, aħna nkun qegħdin nieħdu nota tal-mistoqsijiet li staqsuna u nistaqsu lil kull kellima wara titkellem. L-ewwel kellima tal-lum kif ġatilkom hija Marilyn Mintoff li taħdem fil-qasam tat-televiżjoni, naf ukoll jagħmlet il-kors tal-qari tal-provi u naħseb tagħmel xi xogħol qari tal-provi wkoll, imma ma nafx eżatt kompletament x'tagħmel jiena. Allura ħanħalli f'idejha biex tispjegalna ftit x'għamlet wara l-BA fil-Malti. Fidejk. Grazzi Sefra, nsellem lin-nies li qed jarawna. Qabel ma nitkellem fuq il-karriera tiegħi jien qatt ma mmaġinajt li ħanistudja l-Malti u li ħanigradwa fil-Malti. Bażikament li mħabba lejn il-Malti għatanġ kienet jiġifieri ħankun onesta, però l-istorja nbidlet meta dħalt l-università, il-mod kif il-letturi għajmu interess u kif jgħalmu tant kemm ispirawni li bidluli l-ħsieb tiegħi dwar il-Malti. Bażikament kienet toġobli ħafna l-letteratura fil-fatt it-teżina tiegħi għamilta fuq il-letteratura, il-figuri taħt-taħdit fil-Vanġelu ta' San Mattew, però qatt ma kelli tir ta' x'nixtieq insir jew x'nixtieq nagħmel bħala karriera la nigradwa. Kienet diffikultà kbira ġifieri qatt ma xtaqt jew insir teacher, ħafna jsaqsuni għal teacher mela. Kon ngħidilhom li għadni ma nafx. U fil-fatt gradwajt u xorta għadni ma nafx ħanagħmel f'ħajti. Niftakar is-sena tiegħi kienet l-aħħar sena li ħajinfetaħ il-kors tal-PGCE. Allura qed aħjar napplika u nittanta xortija forsi ningħażel u forsi nsir għaliema, però ma kellix dik il-vokazzjoni fil-fatt ġejt aċċettata u għedt issa għal-għaliema. Però ma tantx domt fil-kors għax wara xahar ħassejt li ma kienx it-triq tiegħi, jien nemmen li
karriera jrid ikollok il-passjoni ma kellix, però dejjem xtaqt li b'xi mod nuża il-Malti. U fil-fatt kemm il-darba diskursati mal-Prof Oliver Friġġieri u kien jgħidli l-kidba u fil-fatt kont inħoss ħafna li naf nesprimi iktar ruħi fil-kidba milli fit-taħdid. U niftakarni kont qed infittex u ntqajt ma' sejħa ta' ġurnaliżmu ta' ġurnalista ma' Newsbook u fil-fatt għamilt xi ftit xhur hemmhekk, bdejt ma' Newsbook u mbagħad mort mal-Bay Radio fejn kont naqra l-aħbarijiet fuq bażi part-time, però xorta ma ħassejtx li qed niżviluppa dak li tallimt matul is-snin tal-Malti, ġifieri il-kreattività u l-Malti. U niftakar kien hemm sejħa tal-Vimedia li xarabank qed ifittxu nies li jipproduċu u fil-ġurnaliżmu wkoll applikajt u ntażilt. U hemmhekk naħseb issa għandni 4 snin mal-Vimedia fejn qed niżviluppa ħafna dak li tallimt, jiġifieri illum il-ġurnata qabel kont nikteb l-artikli, kellna l-website Xarabank Online, imbagħad bdejt nipproduċi l-programmi. Iktar u iktar bdejt nuża l-Malti meta jinkitbu l-scripts għal xi filmati. U mbagħad wara bħala producer mbagħad lajt biex immexxi t-tim ta' Xarabank. U llum il-ġurnata qed nagħmel l-scripts kemm tal-biografiji li jsiru għal okkażjonijiet differenti, pereżempju tiġijiet, birthdays, u iktar minn hekk ħafna minn maratoni nkun qed nipproduċihom jien, jiġifieri jidħol l-element fejn inti tintervista lin-nies u tikteb l-scripts fejn għandek kreattività kbira fil-qasam tal-Malti għaliex l-scripts komponiment, jiġifieri minflok tikdbu b'forma ta' kidba tikkomponi f'forma ta' filmat. U bażikament illum il-ġurnata apparti li nikteb l-iskritti nikkorreġi wkoll bħala qarrija tal-provi, jiġifieri ġieli jidħol xi xogħol emmulaw, imma ovvja fit-television qabel pereżempju jekk ikun hemm xi ħaġa li ħad titlab bħala CG fuq it-television, normalment jgħiduli mera jekk hux il-Malti tajjeb. Jiġifieri b'xi mod dejjem ħambissu l-Malti mix-xogħol, jiġifieri illum il-ġurnata nirringrazzja l-Alla li għamiltu dal-kors għax qatt ma immaġinajt li ħansib posti u li għandi din l-imħabba kollha lejn dak li nagħmel. Jiġifieri grazzi għal Malti llum wasalt biex sibt it-triq tiegħi, il-karriera tiegħi. Ta' min jgħid li meta bdejt Xarabank, bdejt il-kors tal-qari tal-provi, jiġifieri ma qtajtx qalbi għax kif naħseb li tafu Xarabank jirrikjedi ħafna sigħat, ħafna xogħol. Però anke bil-mod kif isiru il-lectures bħala ħinijiet u bħala gwida għajnuna irnexxieli jiġifieri kemm nagħmel il-kors tal-qari tal-provi kif ukoll li naħdem xogħol full time. Jiġifieri għal min għandu li jkompli jistudja u jaħdem m'għandux għal xi xjaq ta' qalbu, jiġifieri nħares lura ngħid imna l-għamilt dawk id-deċiżjonijiet. Dawk naħseb. Mela, grazzi ħafna Marilyn, hemm xi mistoqsijiet stejja wara biex forsi rati jistaqsi lil Marilyn. Naħseb s'issa dom ma daħlux mistoqsijiet, min qed isegwina nħeġġukom biex tistaqsu issa l-moment jekk għandkom ma nafx xi kurjożità jew dubju fuq il-qasam ta' televiżjoni l-aktar forsi tistgħu tistaqsu għal Marilyn jew kwalunkwe qasam ieħor milli semmejt kif tistgħu tinvolvu ruħkom. Issa ċans li tistaqsu dal-mistoqsijiet tistgħu tikkummentaw fuq Facebook u aħna ngħaddu l-mistoqsijiet. La tista' m'hemm xejn naħseb nistgħu ngħaddu għall-kellim li jmissnik. Jekk se nagħmlu mela li il-kelliema tagħna li jmiss hija Janice, se tkellem istudjat il-Malti wkoll f'livell tal-BA u studjat ukoll mill-qrib it-traduzzjoni.
Allura Ġenis tkellimna daqsxejn fuq xogħolok dak il-qasam. Il-qalb kollha, grazzi. L-ewwel qed nixtieq ningrazzja l-laqgħa tal-istedina u nsellem lil kulħadd il-kelliema u kemm kull min qed isegwina. Mela, biex ngħid l-istorja tiegħi fuq jiena gradwajt bil-baxellerat fil-Malti bl-Unuri fil-2017 minn ma' Rebecca Gordon fil-fatt hawnhekk. Kelli wkoll Franċiż l-ewwel sentejn, imbagħad għażilt nispeċjalizza iżjed fuq il-Malti BA Unuri. Wara l-BA, meta kulħadd kienet jara x'inhu l-pass li jmiss, bażikament, ħafna mill-kollegi kienu qed jimmiraw għal Masters of Teaching and Learning kif nafu llum li semmit qabel Marilyn il-PGCE. Però jien kont naf bħala li ma kellix dik il-ħajra qisu u l-professjoni tal-liema ma kienx tatrattani daqshekk almenu għal dak iż-żmien. Għaldaqstant, però mhux għal dik ir-raġuni biss, komplejt b'MA fi traduzzjoni. Ngħid li mhux għal dik ir-raġuni biss għax proprju ftit ta' snin qabel meta kont għandi Junior College kont diġà ġejt esposta traduzzjoni u kont żviluppajt diġà ċertu affinità qisu magħha mal-proċess ta' traduzzjoni. Primarjament għax fil-2012 kont irbaħt il-kompetizzjoni Juvenes Translatores li għal min qatt ma sema biha din, speċjalment jekk hawn xi sixth formers forsi qed isegwuna, tajjeb li jkunu jafu li din hija kompetizzjoni l-Kummissjoni Ewropea torganizza ta' kull sena għal studenti żgħażagħ li jogħġbuhom il-lingwi u forsi anke diġà jaspiraw li jkunu tradutturi fil-futur. Fil-fatt jekk naqilbu t-titlu Juvenes Translatores mill-Latin tiġi tradutturi żgħażagħ, Juvenes żgħażagħ Translatores tradutturi. Di bażikament kienet kompetizzjoni ta' traduzzjoni li ħajritni għalija Dr. Claudine Borch li nixtieq nsemmilha minn hawnhekk, dak iż-żmien kienet tal-Franċiż. U aktar tard fl-MA kienet it-tutur tiegħi għat-teżi tal-MA li se nitkellem ftit dwarha iżjed il-qudiem. Dwar kompetizzjoni għax inħoss li kienet żvolta importanti fit-tfittxija għall-karriera tiegħi, din kienet tinvolvi traduzzjoni mill-Ingliż għal Malti. U nista' ngħid li naħseb dakinhar kienet l-ewwel darba li missejt ma' traduzzjoni, li traduċejt l-ewwel test tiegħi. B'sorpriża kbira fil-fatt, wara ftit sirt naf li kont irbaħ din il-kompetizzjoni minn fost studenti l-oħra li kompetew mis-sixth forms differenti dell-SAS liġi, Joint College, eċetera. U l-premju kien propju Mawra sa' Brussell flimkien mal-għalliema inkarigata mill-kompetizzjoni u ma' membru tal-familja u tal-għażla tiegħek insomma membru ieħor li jiena kont ħadt lill-mama tiegħi. U kien propju hemmhekk li kelli l-opportunità li nżur il-bini tal-Kommissjoni, li niltaqa' mal-kontingent Malti fi Brussell, nara kif jaħdmu tradutturi. U barra minn hekk niltaqa' mal-bqija tar-rebbieħa minn kull pajjiż stat membru. Biex nifhmu aħjar dan kien qisu l-Eurovision biex nifhmu mat-tema tal-bieraħ. Kull kontestanti u kontestanta kien qed jirrappreżenta l-pajjiż tiegħu u inġbarna kollha insomma fi Brussell. Għal din l-okkażjoni. Il-maġġor parti kienu tfajliet li ma kien sorpriża xejn għax fil-fatt huwa fatt magħruf illi n-nisa jiddominaw xi ftit jew il-professjoni ta' traduzzjoni. U barra kienet esperjenza fenomenali u indimenticabbli li żgur ħatibqa' miegħi u markata f'moħħi għal ħafna żmien. Propju għax kienet ukoll il-punt ta' tluq li wassalni sawwek illum. Mela, biex inkompli il-mixja universitarja tiegħi fit-tliet sena meta ġejt biex nażel fuq ix ser nikteb it-teżi tiegħi tal-BA, mill-ewwel ġibni f'moħħi traduzzjoni u għalhekk kont kellimt il-Dr. Ġorġ Farrugia, nixtieq nsellimlu wkoll, nafx x'qed jarana. Fejn flimkien wasalna t-tema analiżi ortografika, lessikali u grammatikali fil-kontest ta' traduzzjoni. Bażikament hawnhekk din it-teżi ġew analizzati l-iżbalji l-aktar komuni fl-eżami tal-matrikola tal-Malti fil-livell avanzat. Bażikament il-karta tal-eżami tal-Malti tal-A-Level kienet tinkludi mod alternat, ġifieri sena iva u sena le, eżerċizzju żgħir li jitlob mill-istudenti traduzzjoni mill-Ingliż għal Malti, u fit-teżi tiegħi ġbar dawn il-karti u analizzajt l-iktar żbalji komuni li saru mill-istudenti f'dan l-eżerċizzju. Naħseb hawnhekk ta' minnu spunt jekk tippermettuli u noħloq parentesi żgħira biex nirrikonoxxi li l-kors tal-baċellerat fil-Malti huwa indubjament mgħallem il-letturi bravissimi fil-lingwa li jiena verament nħossni x-xurtjata li kont fi klassi tagħhom ġifieri. Mhux se nsemmihom għax nibża li naqbes li xi ħadd u xi ħadd jieħu għalih, però naħseb ikun biżżejjed li ngħid li l-kors huwa rilevantissimu ġurnata tal-lum u fil-fatt naqbel perfettament ma dak li qalet Sephora ftit ta' li jemilu u tippromovi t-taħdid tal-lum. Qalet jiena naħseb li wasal l-żmien li nieqfu nassoċjaw il-kors tal-BA biss mal-professjoni tat-tagħlim li wieħed
li segwa l-kors tal-Malti bil-forsi tisir għallim jew għallima. Għax il-fatt illum il-Malti użat f'ħafna iżjed oqsma u xogħlijiet diversi biex biss hawnhekk illum ser nagħtu toma żgħira ta' fejn jista' jwaslek il-Malti. U nemmen li għatem fejn imirħu fejn intejbu u anke fejn nippromovu aktar il-lingwa Maltija tagħna. Mela, jekk immexxi l-għallu xut il-qudiem mbagħad meta kont qed nagħmel it-teżi tal-MA, tajjeb li ngħid li dan kien naħseb fil-fatt hekk għadu sena mgħallem, jiġifieri bil-lectures, assenjamenti, eżamijiet, eċċetera, u t-tieni sena tiffoka purament mbagħad fuq it-teżi. It-teżi tiegħi taħt il-gwida ta' Dr. Claudine Borg id-darba iffokajta fuq il-professjoni ta' traduzzjoni f'Malta, l-opportunitajiet jew in-nuqqas tagħhom f'pajjiżna. Naħseb dik it-teżi bħal kif naħseb jgħidu ħafna minna hawnhekk kieku kienet waħda mill-itqal affarijiet li għaddejna minnha u dan kien fil-fatt il-każ tiegħi jiġu ġranet fejn tmexxi sew, jiġu ġranet oħra fejn bil-kemm tagħmel paragrafu jew ftit inqas. U kien hemmhekk proprju jiġifieri f'nofs it-teżi meta ddeċidejt li nfittex xogħol fil-qasam ta' traduzzjoni jiena. L-ewwel xogħol tiegħi kien ma' kumpanija Ġermaniża bbażata Malta bħala project manager ta' traduzzjoni. Jiġifieri kont nassenja traduzzjonijiet, ma kontx nagħmilhom jiena, kont fuq il-parti l-oħra tal-munita biex ngħidlek. Però hawnhekk ta' min ngħid li l-bażi tat-teżi tiegħi kienet kwestjonarju li kellu jiġi mqassam ma' kull min jaħdem fil-professjoni ta' traduzzjoni f'Malta. Esklus istituzzjonijiet Ewropej u kull min jaħdem barra. Jiġifieri naħseb ix-xogħol tiegħi dak iż-żmien bħala project manager għeni ħafna biex nilħaq kemm jista' jkun nies u apparti minn hekk tani pedament sod biex insir naf kif taħdem kumpanija ta' traduzzjoni. Esponini għal Cat Tools ukoll li dawn huma għodot ta' tradutturi li tradutturi jużaw fuq xogħlu bħal SDL Trados, MemmoQ għal minu familjari magħhom. Wara sena u nofs dan ix-xogħol ġitni l-opportunità jew aħjar konti li noqgħod b'sebgħinejn għal kwalunkwe opportunità li tfaċċa mal-istituzzjonijiet Ewropej. Anke għax xtaqt esperjenza fi traduzzjoni per se, mhux nassenja traduzzjonijiet imma nagħmilhom. Esperjenza li sa dak iż-żmien kien qatt ma kellix. Għajra xi proġetti żgħar u traduzzjonijiet li għamilna waqt il-masters innifsu. Naħseb li fl-aħħar mill-aħħar min ikun ukoll traduzzjoni jkun irid jittraduċi mhux jikkoordina l-proġett mill-lat periferali. U naħseb din kienet xi ħaġa li imbuttatni l-qudiem biex napplika mal-istituzzjonijiet fl-aħħar mill-aħħar għax rid din it-tip ta' opportunità. U insomma meta ħarġet din is-sejħa applikajt biex niġi magħta sensiela ta' proċessi li l-Kummissjoni tirrikjedi biex timpjega lil kwalunkwe persuna, insomma. U għara sensiela ta' eżamijiet, fosthom eżami tal-EPSO, eżami mediku, eżami ta' traduzzjoni, intervista, u ma ngħidilkom x'kemm iżjed. Illum mill-bidu ta' Jannar naħdem mal-Kummissjoni fil-Lussemburgu. Xogħol illum huwa nittraduċi, aħna bħala Maltin dejjem nittraduċu testijiet tal-Malti, peress li l-Malti huwa lingwa nattiva tagħna. Ħafna drabi in-nies l-ewwel ħaġa li jistaqsu meta jgħidulhom naħdem f'dan il-qasam jgħidu liema lingwi u naħseb inħoss li hemm xi tip ta' miżinterpretazzjoni ta' x'jagħmel traduttur u mill-liema lingwi jista' jittraduċi u għal-liema lingwi. Fil-fatt aħna marbutin bl-ISO li bil-fors għal-Malti nistgħu nittraduċu għax dik il-lingwa nattiva tagħna. Nitraduċu testijiet li għandu xaqsmu għal-finanzi, liġi, mal-ikel, mal-ambjent, istajt xi darba oħra missu ma' kull tip ta' qasam. Ovvjament hemm tradutturi li huma mħarġa fuq osma partikolari żied minn oħrajn, u għalhekk dawn jingħataw dawk it-tip ta' testi aktar ta' spiss ovvjament. Joġobni ħafna l-fatt f'xogħolna li tinħass dik is-sens ta' responsabilità naħseb bħal kwalunkwe xi ieħor insomma ma li inti qed titraduċi testijiet importanti li għandhom pis legali, bħal ngħidu aħna direttivi, regolamenti, proposti, deċiżjonijiet, eċetera. Tittoqgħod b'sebgħinejn għax dawn sar ikunu aktar tard ippubblikati fil-Ġurnal Uffiċjali tal-Unjoni Ewropea ngħidu aħna u disponibbli għal kull min irid jaqrahom bil-Malti, ġifieri. Dak huwa fl-aħħar mill-aħħar il-prodott finali ta' traduttur. Naħseb dak kollox nixtieq nagħlaq billi ngħid li għal kull min iħobb il-lingwi, forsi dak l-studenti li ma jafux l-pass li jmiss f'ħajjithom, jekk nista' nagħti parir wieħed żgħir,
mill-ftit esperjenza li għandi hija biex ma jaqtaw qalbhom qatt u jekk għandhom ħolq ma jibqgħu jiġru warajja għax u finalment iħallu kull bib miftuħ ma jgħalqu l-ebda bib. Kultant aħna niddeċidu xi ħaġa u jiġi xi ġisna ma jiċċaqalqux mill-pożizzjoni li nkunu ħadna. Naħseb jekk ma tallimt xejn matul iż-żmien tallimt li biex tasal fi destinazzjoni aħħarija kultant tissagrifika fejn qiegħed bħalissa biex il-qudiem tieħu u tasal fejn tixtieq. Nirringrazzjakom. Grazzi Janice, spiċajt fuq toqgħu nota daqsxejn hekk ukoll. Eżatt, riflessiva ħafna. Jien għandi mistoqsija li konkun fil-pasta. Issa li taħdem full-time u anke meta kont bħala project manager ma' kumpanija privata oħra, issib ċans li tagħmel xogħol freelance ta' traduzzjoni naf li ħafna minn nies li għamlu l-kors jispiċċaw jibdew in-naqriet ta' freelance l-emmulaw. Issib ċans jew forsi ma nafx. Mela. Naħseb li huwa punt ta' tluq tajjeb, jiġifieri jiena jekk nkun onesta ġifieri bdejt minn hemm ukoll, ġifieri fil-bidu kont naċċetta xi xogħlijiet għal rasi skont kemm niflaħ, ġifieri ma kontx qed naħdem full-time u kont nagħmilha. Però li jiġri mbagħad ħafna mill-kumpaniji u anke l-istituzzjonijiet Ewropej ma tantx iħallu lok, ġifieri jorbtuk ftit anke mill-att ta' kuntratt. Meta kont naħdem mal-kumpanija privata ġifieri kont saqsejthom u mill-ewwel qalu li le skużawni għax ikun hemm konflitt ta' interess għalkemm il-kumpanija tagħna ma kienx titraduċi għal Malti. Jiġifieri ma tlab permess uffiċjali u ma ħareġ. U mill-każ ta' istituzzjonijiet Ewropej qatt ma tlabt le imma ma naħsibx li permissibbli, ma nikkonfermalekx, ġifieri kolli nsaqsi. Jekk ħanwiġbok mill-attaħin. Ma sax titlaqqa fil-verità. Naħseb wara ġimgħa tagħmel l-istess, fis-sens m'hemmx ħażin tkun tħobbu x-xogħol tiegħek u kollox, però naħseb il-weekend tkun tridu għal daqsxejn mistieħi u attività differenti milli fil-fatt taħdem fih. Eżatt. U semmejta ftit inti diġà, ma nafx indirizzajtix b'mod dirett. Biex taħdem ma' xi istituzzjoni tal-Unjoni Ewropea fil-qasam ta' traduzzjoni, kemm il-lingwa tkun taf għax naf il-ħafna studenti li jistaqsuha din mistoqsija jew tanqas x'nivell irid ikollok ta' lingwi. Ara, kif qedlek il-proċess huwa twil, jiġifieri jiskrutinawk mhux ħażin. Il-testijiet u dan naħseb huma jitkellmu waħedhom fimt, jiġifieri li jirrikjedu minnek. Però biex tapplika, biex tkun tista' tapplika trid ikollok ovvjament il-lingwa tiegħek, l-Ingliż u lingwa oħra. Propja m'iniex ċerta hux l-Ingliż huwa rikjest. Naf il-lingwa tiegħek żgur u tnejn oħra. Imma jidhirli li tlieta ġifieri, il-lingwa tiegħek, l-Ingliż u lingwa ta' stat membru ieħor. Tajjeb, okej. Mela, fuq it-traduzzjoni s'issa ma jidhirx li hemm mistoqsijiet oħra, però naf li daħlu żewġ mistoqsijiet għal Marilyn tgħidilna ftit mek. Iva, mela, ħanaraw. Mela, Diane Kutajjar qaltilna għal Marilyn sewwa. Biex tħall taħdem fil-qasam tal-medja, kellha bżonn xi kwalifiki oħra lil mill-BA fil-Malti? Le, ara, meta applikajt kemm għal Newsbook u kemm għal Xarabank, il-fatt li inti għandek grad tal-Malti dik ħatejnek, ġifieri li kieku ma kellix il-grad tal-Malti, naħseb kienet tkun diffiċli imma Xarabank, ġifieri ħanitkellem fil-qasam ta' Xarabank. Xarabank ma jħares lejn ċertifikati, lejn studju, ġifieri imma ma jfissirx li kmamar tal-aħbarijiet oħra ma jagħtux każ, però ovvjament tispikka aktar minn oħrajn għaliex il-Malti biex tikteb l-iskript, tikteb l-artikli biex taqra l-aħbarijiet huwa essenzjali, ġifieri tgħinek iktar biex tingħażel, jien hekk inħares liha, tgħinek iktar biex tingħażel. Ekku, fil-fatt Kita tard saqsa mistoqsija li tmiżdaq xejn madalja dik kemm semmejt lejn l-aħħar. Saqsina kemm tħoss li hu vitali li l-Malti miktub u mitkellem ta' ġurnalistiku mirqum? Huwa essenzjali, jiġifieri żball li kulħadd jieħu, jiġifieri jiena alla volja gradwajt fil-Malti, jiġifieri
u komplejt l-istudju tiegħi bil-qari tal-propi, però żbalji kulħadd jieħu ġifieri ma nistax ngħid li l-ewwel waħdin ġieli ktib żbalji jaħarbuli bħal kull bniedem ieħor, però huwa essenzjali għax hawn dit-tendenza li qed inxeqilbu aktar lejn l-Ingliż, il-Malti qed ninsewh, qed narmuh, però anke tħares lejn il-surveys u lejn l-istatistiċi il-websites speċjalment tal-aħbarijiet iktar qed jiġu segwiti dawk siti bil-Malti milli dak l-Ingliż. Il-Malti għadu u jibqa' maħbub minn nies jgħidu xejn ġifieri televiżjoni veru qed jinqata' bil-mod il-mod ma' programmi online ukoll qed isiru bil-Malti wkoll ġifieri għadhom ifittxuh. Eżatt. Forsi nistaqsi mistoqsija oħra tal-aħħar qabel ngħaddu għall-kelliema li jmiss Janice għandna mistoqsija oħra lik mingħand Cherise. Daħlu tnejn fil-fatt. Cherise staqsiet tista' tibqa' Malta traduzzjoni inti mort ilna l-bod bil-fors kellek għalfejn tmur hemm. Lejn fil-verità kienet il-ħolma tiegħi din, ġifieri mill-ġimgħa Sanatoris kienet kif semmejt fil-taħdita. Ħajritni ħafna, naħseb il-koll intasibija hija il-kull minnu, ma jfissirx li bil-fors trid tmur barra le, jekk gradwajt f'traduzzjoni, jekk għamilt fi traduzzjoni, naf ħafna nies li qed jaħdmu Malta, ġifieri ma' kumpaniji Malti. Propju t-teżi tiegħi titkellem fuq l-opportunitajiet jew n-nuqqasijiet tagħhom li hemm fi traduzzjoni f'Malta. Imma le naħseb jekk verament xi ħadd ikun jixtieq jaħdem f'traduzzjoni, naħseb Malta isib xogħol b'xi mod jew ieħor, ovvjament tistinka u taħdem u kif qed int forsi tibda ftit freelance għall-bidu sakemm titrawwem ftit. Però le ma neskludijiex, jiġifieri naf ħafna nies li jaħdmu fil-qasam ta' traduzzjoni Malta. Eżatt, u ħafna kif qed inti hawn ħafna kumpaniji apparti il-freelance li xogħla u naħseb iktar milli naħsbu. U ħafna kumpaniji li ħadmu anke project managers kif kont inti, eċetera. Mistoqsija oħra di tal-aħħar qabel ngħaddu l-kelma li jmiss fit-traduzzjoni il-livell tal-lingwi l-oħrajn x'irid ikun. U għall-kors in ġenerali tridhom 3 lingwi jew biex taħdem fil-qasam tal-Unjoni Ewropea. Biex nibda minn tal-aħħar naħseb għall-kors ħajkolli naġġorna ftit il-memorja, imma jiena miltu sena warajk. Tista' ittihom naġġorna finali. It-tlet lingwi le mhux as-saċ tridhom għall-kors. Le, f'sens jiena bħal li konna minna test fil-bidu tal-kors biex kif qedtilkom anke tal-Unjoni Ewropea jevalwaw ftit fiex qiegħed anke mill-element tal-ortografija, grammatika, sintassi u affarijiet minn dawn huma naħseb essenzjali li tibda bihom. U mhux taqbad b'sens taf kif irid tkollok ċertu sfond naħseb. U l-mistoqsija l-oħra kienet livelli tal-lingwi l-oħrajn x'iridu jkunu biex taħdem mal-istituzzjonijiet Ewropej u x'hekk. Ma jidhirlix laqas li hemm requirement speċifiku isma' jrid tkollok level fil-Malti u naħseb irid tkollok background ta' lingwi, sfond fil-lingwi, u mbagħad l-eżamijiet jiġifieri li għadduk minnhom fil-proċess. Eżatt. Okay, Marija Hili staqsid il-mistoqsija, jekk tara li forsi ma wieġibnik daqshekk fid-dettall tidejqx terġa' tikdbilna Marija, sadattant ħanaddu għal kellim ieħor qasam differenti issa mit-traduzzjoni, Gordon ħajkellimna fuq ir-radju forsi tarfuh leħnu minn fuq ir-radju għax ilu mhux ħażin issa, li kien ukoll jgħallem il-Malti, ġifieri mhux radju biss. Tidilna fi fuq l-esperjenzi tiegħek wara tuna toga, Gordon. Kelli mistoqsija għal Janice ukoll imma peress li naħseb fastaq xi ħin għax taqseb kien popolari. Le kuriżità jekk titħajjar xi darba tmur fil-kamp tal-interpretazzjoni, tinterpreta. Naħseb huma differenti ħafna minn xulxin jiena, fajnejja narhom differenti kompletament.
Itqal naħseb, ma nafx. Naħseb trid spontan. Trid skills biex ngħidlek differenti jiena nemmen. Naħseb differenti li jkollok test quddiemek tista' tirriċerka għandek il-ħin tiegħek, għandek id-dizzjonarju, għandek l-għodot kollha disponibbli fejn tista' tikkonsulthom u interpretazzjoni fejn isma' bħalissa inti għaddej titkellem u jiena mill-Franċiż bħalissa rrid ngħid dak li titkellem inti li qed tgħid inti bil-Malti. Naħseb l-ispektrum tal-iskills huwa differenti ftit mill-traduzzjoni. Naħseb fiż-żewġ oqsma titħarreġ ħafna. Ekku. Mod separat, l-interpretazzjoni, mhux għax fid-traduzzjoni m'għandekx kollok ukoll l-iskadenzi, pero naħseb differenti. Jiena naħseb l-interpretazzjoni għalija biex nwieġbek. Traduzzjoni dejjem preferita. U naħseb li għax dak ikollok il-ħin, inti jkollok xi kwarta mhux iktar għax tanti stress. Li jkunu full-time eżaminazzjoni Ewropej, fil-waqt il-membri parlamentari jew jkun hemm seduta għaddejja, il-headphones li tara li jkunu libsin il-bqija tal-membri, jkun għaddejja interpretazzjoni fil-lingwa partikolari. Ġvek jien għażilt l-Ingliż, bħalissa nisma' l-Ingliż, jekk għażilt ir-Rumen qed nisma' r-Rumen, eċċetera. Taf xi rid ngħidlek? Jiġifieri tkun daqsxejn. Ekku. Issa fidej Gordon. Tajjeb, mela jien biex ngħid ħaġa fuqi fejn jidħol il-Malti minn dejjem. Minn ngħidu mill-sekondarja kont inħobbu l-Malti, ma fil-verità jien ma tantx mhux minn dejjem kelli relazzjoni jekk inti ma iktar kont fil-fatt meta kont fis-sekondarja kienu xi għalliema kienu jafun il-ħobb iktar nibrilla fl-Ingliż, insomma, mbagħad inbidlet l-affari għax kien hemm malliem partikolari li ispirani ħafna u spiċċajt bad f'dik il-vija. Fil-fatt jien meta dħalt junior college tad-daħla qas żiltu l-Malti kont laqla level imbagħad kienet wara xi xahar indunajt li l-history level ma kienx għalija, insomma biddelt, u insomma wasalt tal-BA ukoll. U sadattant dejjem issemmi diġà imma fil-każ tiegħi kienet xi ħaġa dominanti l-indeċiżjoni fuq x'ħan nagħmel. Imma jekk kont indeċiż minn kollox, kont deċiż fuq ħaġa waħda biss li ma rridx insir għalli, bażikament. U ġifieri fil-fatt kont dak wieħed fil-kors li meta jsiru dawn il-laqgħat tal-MTL kienu dom isiru l-ewwel laqgħat tal-MTL. Kien hemm tliet kwarti naħseb 90% tal-studenti sħabi kienu jmorru l-laqgħat u jien biss kont imur. Fil-bib kont nagħlqu jien fil-fatt biex insir għalli. Ma nafx x'qed nitqax baqgħet tidher ġenis. Naħseb tort minn naħa tiegħi problema. Le inti qed tidher bżgħar. Alright, okay. Xi markali, marrid. Insomma, u ġifieri kont deċiż fuq li ma rridx insir għallim, però ovvjament f'moħħi dejjem kelli minn dejjem kont part-timer nagħmel ir-radju fuq bażi part-time fil-ħin liberu tiegħi, ġifieri ħin liberu ma tantx kien ikolli mbagħad ħin liberu warah għax terament kont nimla bih il-ħin kollu daqqa nipproduċi hekk bħala gost personali d-dar biex niprattika daqqa mmur ġifieri nagħmel programmi fuq stazzjonijiet komunitarji meta tkun għadek żgħir. Ġifieri dejjem kienet f'moħħi li isma' forsi xi darba nkun full time f'da x-xogħol. Il-Malti qed nagħmlu għax inħobbu għax għandi passjoni lejn il-lingwa, issa jew nitrasmetti għan xandara, jew nitgħallem waqt li qed nitgħallem ġifieri taf kif qed intejjeb il-ħiliet tiegħi fajt relatati. Imma qatt ma kont ġifieri qed nagħlaq il-bib tar-radju, dejjem xtaqt li nkun full time fir-radju. Imbagħad niftakar meta wara li gradwajna, ftit meta gradwajna kien hemm dak iż-żmien tas-sajf, insomma niftakar li kont rajt vacancy, ġifieri dejjem jien ma rridx insir għalli ma kellix interess. U telet vacancy fl-iskola fejn kont imur jien Sant'Agata. U xi ħaġa qalt li dak il-ħin ġietni kisa leħħa ta' mħabba ta' vokazzjoni, biex nidħol biex napplika bażikament. U laqas ġifieri għad impressjonat sal-lum kif daqqa waħdek skoprejt, isni ħassejt l-interess li napplika, insomma, u spiċċajt nagħllem hemmhekk, għamilt bħala kont għallim suplenti għal ftit xhur, kważi sena sħiħa, ma mbagħad
indunajt li dan ma l-ewwel ġimgħa fil-verità niftakar għax qed ngħidha di importanti għax forsi jkun hemm min diġà qed jgħid isma' jien inċert imma żgur forsi bħali ma rridx isir għallin forsi jitħajjar forsi wara l-kors min jaf ma nistax tgħid fil-ħajja. U insomma, wara mill-ewwel ġimgħa kont niftakar kienu jidħlu jarawk u hekk. Ovvjament qed jarawni l-għalliema li kienu jgħallmu lili 5 snin qabel u qalu li kompli f'din linja sejr tajjeb, ġifieri niftakar meta tlaqt minn hemmhekk kien hemm min inkoraġġini ħafna biex inkompli fuq hekk. Xorta kont inċert u naħseb nibqa' nċert x'ħan nagħmel f'ħajti. Alla fuq jgħaddi kemm qed iżmien nibqa' inċert u indeċiż. Għax il-ħajja fażijiet nemmen jien mhux bil-forsa xi qiegħed f'kors li tibqa' fih. U issa qiegħed full-time radio ma kif ġiet din. Kont għamilt sena oħra nagħllem għax rajt għadda s-sajf ta' wara Sant'Agata biex niftehmu. U dħalt nagħllem skola oħra, sena tkun supplenti wkoll, ġifieri insertat is-sena ta' meta daħlu ġifieri issa reċentament. Tal-LOF is-sena tagħhom l-ewwel sena kien hemm daqsxejn sakemm joqogħdu l-affarijiet ma kienx faċli xejn. Fl-istess ħin kont inkun għadni għaddej bir-radju, ġifieri kelli biex iżżomm il-bibi miftuħin kultant trid tiżżommna l-affarijiet taħdem għaliha u tbagħti imma affarijiet li ovvjament taqta' l-frott tagħhom il-qudiem. U biex insemmi di wkoll ġieli kelli qabel minn xtaqni nidħol full time minn ġifieri avviċinani biex nagħmilha full time radio, imma kont għadni fil-kors u ma kontx konvint. U wara dik is-sena li hemm mort nagħllem mbagħad Stella Maris fit-tieni sena. Ovvjament kont sibt posti kont qed ngħid naħseb jien nixtieq inkun għalliem għal ħajti, però kien hemm żewġ sfidi ewlenin, issa nsemmihom. Imma mbagħad spiċċajt eventwalment nagħllem għax hemm spiċċajt full-time radio għax sempliċement għax qed ħan iddeċiedi, mhux kemm għandhom biex niddeċiedi, għal sena wara sena napplika daqqambur hemm daqqambur hawn dak kif. Mhix ħaġa stabbli laqqas sa ċertu punt. Jew qed ħan nagħmel NTL u jew ħan idħol radio full-time għax ġietni l-opportunità għal darba oħra insomma xi tieni darba insomma kienet. U għażilt toqgħod tiżen u hekk u deċidejt. Sfida li kelli meta kont nagħllem kienet naħseb l-iktar waħda ewlenija kienet li kont inħoss li mhux qed nasal li forsi kif tajt il-livell kien jisfidani ftit biex nkun onest ta' ċerti tfal minħabba forsi l-isfond tagħhom u hekk u anke s-sistema tal-edukazzjoni nemmen kienet forsi kultant taqtali qalbi għax ngħid pereżempju hemm ikollok klassi partikolari pereżempju ħafna jkollhom bżonn attenzjoni. U mbagħad ikollok tnejn illi tħossom ishom qed inqatgħu ftit lura pereżempju. So dik kienet sfida nemmen dik u dik tal-LOF li kienet daħlet xumbu ma x'inti immaġinak ma tkunx għamilt l-MTL. M'għandek xejn formazzjoni ta' talif, mit-triq literalment isu xi ħadd qabdek minn ġarek u tefak hekk fil-klassi qed tgħallem. Ma kienx faċli. Drajt mill-ewwel imma tħossok ftit hekk għall-bidu sakemm qed tgħallem għall-ewwel darba. F'daqqa waħda it-tieni sena li kont qed nagħllem neħħew l-eżamijiet u f'daqqa waħda tittamel testijiet il-ħin kollu l-assessjar kontinu. Titqaf hekk kuljum sfidi ġodda, però kienet xi ħaġa interessanti li kienet interessanti ħafna u meta nidħol xi ħaġa nidħol isni bruħi b'ġismi għaliha. Issa qed nagħmel radio full time. U l-Malti x'din mis-social kbir, issa kif qed nużah. Apparti li ovvjament qed nitkellem il-ħin kollu fuq il-on air. Hemm l-affarijiet ta' wara l-kwinti biex kif kienet qed tgħid Merlin aktar kmieni fejn jidħol jien m'għandix naqsam f'dak il-qasam per se. Però xi kultant ikun hemm bżonn konsultazzjonijiet u hekk. Ġieli pereżempju jkollna bżonn xi traduzzjoni bil-ftit li tkun ġbart mill-kors u hekk tħoss jiġi bżonn już ta' xi skript tar-riklam pereżempju, jew kellha jkun hemm riklam miktub b'mod dubjuż. Tgħid naħseb dil-kelma ħjar inbidluha għax mhux qiegħda b'Malti tajjeb. Jew jiena forsi tinnota xi żball fl-aħbarijiet biex ma jerġax jiġi repetut. Il-lingwaġġ ovvjament intu tkun qed titkellem on air. Jien naf intu titkellem pereżempju titgħallem titraduċi b'mod spontanju wkoll sa ċertu punt għax jekk għandek jien naf artiklu qed tgħidu
toqgħod attent li tajdu Malti tajjeb, kultant ħadd mhu perfett imma taf kif tagħmel milli tista' u ssibu utli l-informazzjoni li dik il-kors issiba utli bla dubju. Mhux qed ngħid li tkun għamilt il-kors tal-Malti biex ix-xandar bil-fors, ma dejjem hija għajnuna kbira. Xi opportunitajiet forsi li tinsemmi qabel ma nagħlaq li forsi jistgħu jkunu ta' interess għal min qed jara fix-xandir u forsi fuq radju partikolarment. Jien ma kontx nafa, però riċentament konna rċevejna email komunikat mill-Awtorità tax-Xandir rigward mhux il-ħtieġa bil-forsi tkun din li kull stazzjon tar-radju ikollu persuna magħżula li tkun gradwata b'xi ħaġa relatata mal-Malti biex jitħares iktar il-livell ta' Malti u li kollox ġifieri jkun korrett fix-xandir. Jew kellha fil-komunikat għax sibta. Grat mill-Università fil-Isem tal-Malti jew rikonoxxut mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsiem Malti. Jinnaf anke il-kors tal-qari tal-profi pereżempju tkun interessanti u tkun tajba. Forsi il-qoddim ma jidhirlix illi hawn sejħiet għal dan il-ġob, għal dan ix-xogħol, però jista' jkun il-qoddim jekk stazzjoni kollu bżonn, pereżempju, jista' jkun japplika għalhekk ukoll. Dak kollox naħseb. Sissa ma kellni, grazzi Gordon, sissa ma kellniex mistoqsijiet għalik, ma ħansaqsik xi ħaġa żejra jien. Tħossa ħafna nies jagħmlu għadin li jaqbżu forsi mill-kors tal-Malti għat-tagħlim mingħajr ma jagħmlu MTL u hekk għax tista' tagħmilha. Però tħoss li forsi kieku kellek l-MTL kont tkun imħarreġ aħjar, speċi parir forsi li dawk li jikkonsidraw li jagħmlu għax min jaħdem għall-privat, m'hemmx bżonn li jagħmel MTL jidhirli. Tħoss li hemm il-bżonn speċi li dak li jkun jagħmel MTL biex jitħarreġ aktar fit-tagħlim għal meta jmur fil-klassi? Iva u le, għax jiena ġifieri m'iniex ċert kif naqbad il-wieġbek ħanajdlek għaliex. Għax meta ssib f'dik is-sitwazzjoni inti taf kemm taf fl-edukazzjoni naħseb li inti tkun tmur tajjeb ma' tfal pereżempju. Il-kompetenza li għandek biex tgħallem l-MTL maġna jista' jtielek ma eventwalment tkun minnek naħseb u jien kont sibt li kapaċi nagħmel ħaġa naħseb ma eventwalment tiġi minnek. Il-MTL iktar ħarġek u eventwalment naħseb jiena. Imma tista' tagħmilha mingħajr kors naħseb. Grazzi, grazzi tal-li ġibt il-mistoqsija. Issa fidej Mikela. Ekku, mela issa mmorru għal Mary li għal-kellima li mistana. Mela, Mary barra il-BA fil-Malti għandha wkoll MA fil-Malti fokat fuq il-letteratura u MA oħra fl-istudji Mediterrani forsi tgħidilna daqsxejn ukoll iktar fid-dettall fuq dawk. Barra minn hekk Mary ħadkellimna wkoll mod speċifiku fuq it-tagħlim tal-Malti fis-sekondarja u kif ukoll Mary hija Presidenta tal-Akkademja tal-Malti, forsi tkun tista' tgħidilna wkoll xi ħaġa fuq l-aspett volontarju ta' xogħolha biex ngħidu hekk. Fidejk Mary. Tajjeb, grazzi ħafna Mikela u grazzi ħafna wkoll lil-Sefora u lill-laqda ta' din l-istedina. Jiena qed nieħu gost nismakom titkellmu ma qed nirrealizza li jiena issa mhux waħda mixjuħ ix-xieħa naħseb tal-grupp. Għaliex jien issa ili li dħalt fil-kors tal-BA li għamiltu kważi 20 sena issa. Ġifieri ilu naqra mhux ħażin. Iva, naħseb Mikela issa naħseb ħarsa ġenerali pjuttost lej dak li studjajtu dak li nagħmel fi ftit kliem. Ħanoħodkom ftit qisu lura dak li għamiltu u ovvjament nkomplu qisu diskussjoni wkoll minn hemmhekk. Kif qedtilkom jiena dħalt fil-BA qisu xi 20 sena ilu u s-sistema jaf kienet kompletament differenti minn dik li hemm illum. Fil-fatt, Mikela semmit li għamilt il-Masters fl-Istudji Mediterrani kif rġajt dħalt l-Università u sib dik is-sistema kompletament differenti, kelli daqsxejn ma xiex inħabba twiċċi sakemm nerġa' nibda nistudja.
Il-punt li semmew ħafna oħrajn qabli kien il-fatt tal-indeċiżjoni. Naħseb kollha kemm aħna nkunu għadna żgħar, nkunu għadna f'mument li qed nesperjenzaw ħafna affarijiet differenti, allura l-għażla ovvjament ma tiġinix daqshekk naturali, fis-sens l-għażla tkun titlob ċerta isu iktar impenn min-naħa tagħna. Niftakar meta jiena kont ġejt anke biex nagħżel is-suġġett u hekk, isek tkun għadek kif ħriġt anke mis-sistema tas-sekondarja x'int tmur il-sixth form u x'int tmur l-università. Tkun għadek ħriġt minn sistema fejn inti tkun qed tagħmel is-suġġetti kollha u isek issib ruħek tista' tagħżel is-suġġetti li jogħġbuk. U sa ċertu punt isek ma tkunx għadek qed tibda taħseb daqshekk fil-futur forsi x'se tagħmel b'dawk is-suġġetti għax issib ruħek isek qiegħda f'sitwazzjoni fejn ħatażel li issa okej, fl-aħħar wasalt f'punt fejn nista' nistudja dak li rrid mingħajr xejn ma jdejjaqni qisu. U naħseb jien għamilt dik waħda isu l-għażla tiegħi kienet imsejsa daqsxejn iktar fuq il-passjoni naħseb ma jiddispjaċinix ta' ma għamilt dik l-għażla dak il-ħin. U fil-fatt qed ngħidha li ħafna nies dak iż-żmien kienu jgħidu li hu bil-Malti speċi x'se tagħmel, bil-Malti fejn se tmur. U nammet li laqas jien ma kelli tweġiba. Imma ovvjament kif qed ngħidu l-passjoni qisha ta' iż-żmien tkun għadek żgħir u hekk u tkun tesperjenza ċerta affarijiet li vera tkun tixtieq. Bdej, dak iż-żmien il-kors tal-BA konna nagħmlu 3 snin u waħda minnhom kienet tkun BA General, ġifieri konna żewġ suġġetti. U dak iż-żmien jiena ħadd il-Malti u ħadd l-arkeoloġija. U kont tal-qalbi ħafna biż-żewġ suġġetti u fil-fatt x'inġejna għax imbagħad inti fit-tieni sena kont tittażel l-onuri, allura jekk hux ħadd kompli b'suġġett wieħed jew inkella tibqa' BA General u tibqa' b'żewġ suġġetti. U reġġitni naħseb dik id-dilemma, ma naħseb li il-letteratura kienet rebħitni hemm, jiġifieri naħseb mort l-għażla tiegħi marret lejn il-Malti propju għaliex isu bil-letteratura ħassejtni issa ġibditni iktar il-letteratura u allura għamil dik l-għażla. Fatt interessanti wkoll niftakar li dak iż-żmien meta għażilt il-BA Honors jiena tal-Malti, fil-kors konna biss żewġ studenti. Konna 2 biss fil-kors. U ovvjament għalija ma kienx xi xokk biex ngħidlek għaliex tant kont li nisma' x'se tagħmel bil-Malti, x'se tagħmel bil-Malti, u ovvjament ħsibt li dan l-kors ma jkunx fih ħafna nies. Allura isa kienet xi ħaġa kważi, okej, vera ma jażluhx il-Malti n-nies. Biss l-esperjenza kienet sabiħa ħafna għaliex konna niltaqgħu ma' studenti oħrajn, speċjalment dak iż-żmien kienu l-B.Ed, il-Bachelor of Education, u konna niltaqgħu forsi ma' Make Qualifying u hekk, jiġifieri konna niltaqgħu ma' studenti oħrajn, imma ir-relazzjoni li kellna mal-letturi dak iż-żmien kienet sabiħa ħafna għax kważi konna nkunu qisna l-privat. Speċi konna din xi kamra żgħira fil-Gateway Building, mejda kbira, żewġ min-nies u l-letturi, ġifieri naħseb konna diġà qed nagħmlu social distancing li qed nagħmlu llum f'dawk il-lectures. Imbagħad fil-fatt jiena komplejt il-masters u bqajt qisni nispeċjalizza fuq l-istess suġġett. Jiena kont għażilt li nistudja il-letteratura imma fuq l-aspett daħħalt dak l-aspett tal-kritika li jgħidulu ekokritika. L-ekokritika tibbaża fuq l-idea fuq il-kuxjenza ambjentali li tista' twassal il-letteratura. Mhux biss għandek il-poeta, jiena fukajt fuq il-poeżija moderna. Mhux biss il-poeta bħala il-leħen li tal-ambjentalist, imma wkoll bħala l-poeżija li toħloq dan l-ambjent ekoloġiku, jiġifieri l-poeżija nnifisha qisha spazju li toħloq dawn ir-rabtiet bejn il-bniedem u n-natura. Għalhekk l-ekokritika ġejja mill-kelma ekoloġija, il-prefiss eko ġarritu magħha din il-kritika. Kienet kritika pjuttost interessanti, dak iż-żmien kont qed naħdem mal-tutur tiegħi kienet Dr. Giusetta Tart. U l-esperjenza kienet sabiħa ħafna fir-rigward ta' din ir-riċerka, ġifri għalkemm kif ovvjament kollha kemm aħna nafu it-teżijiet huma biex ġuġieħ ta' ras fil-verità, ma naħseb li tkun esperjenza wkoll sabiħa biex tapprofondixxi f'xi ħaġa. Min hemm imbagħad meta l-estejt il-masters waqt li kont qed naħdem fuq il-masters jien kont qed nagħmilha part-time, dak iż-żmien kont naħdem bħala LSC fi skola.
Mallu kont il-masters kont nagħmilha part-time u fil-għodu kont naħdem fi skola. Mbagħad wara li għamilt il-masters u mbagħad bdejt nagħllem il-Malti fis-sekondarja, ġifieri issa li madwar kważi xi 16-il sena nagħllem il-Malti fis-sekondarja. L-esperjenza tiegħi bħala liema naħseb hawn nista' naqbad anke ma' punt li semma Gordon qabel. Li tkun għalliema naħseb li tkun xi ħaġa li tħossha ġo fik. Se tirfinha biżmien u se tirfinha bil-korsijiet u bit-taħriġ iva mela le, ma naħseb li hija xi ħaġa li tkun fik. U matul dawn is-16-il sena nħoss li għamilt żewġ affarijiet, naħseb li ovvjament għallimt jekk nibqa' fuq dik il-kelma, imma naħseb li wkoll bnejt ħafna relazzjonijiet mal-istudenti permezz tal-Malti. U naħseb li l-Malti kien dak li qarribni lejn l-istudenti. Jiġifieri hawnhekk naħseb titkellem Dorothy minn ftit ieħor u jiena u Dorothy jiġifieri nitkellmu ħafna wkoll fuq it-tagħlim tal-Malti għaliex niltaqgħu fuq ix-xogħol tagħna niltaqgħu kemm il-darba u naħseb se jkollha l-istess sentiment għandha l-istess sentiment tiegħi. Li tasal għand l-istudenti permezz tal-letteratura, permezz tal-lingwa Maltija u naħseb dik kienet xi ħaġa li jekk ma kontx qed nobsor li se tiġri li inti tista' tibni relazzjoni ma' studenti fil-kastija jiena nagħllem il-kbar, ġifieri year 10 u year 11, ġifieri dawn għandhom 14-15 qed joqorbu lejn 16-il sena. Li tibni relazzjoni magħhom purament permezz ta' suġġett. U naħseb li dik hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Fil-fatt jekk ikolli nagħlaq din il-biċċa hawnhekk, inħoss li l-istudju tal-Malti li jeni fuq żewġ affarijiet. Minnaħa qisni għamilt pass lura lejja nnifsi u fimt li jisma' jiena bħala ċittadina Maltija tfisser xi ħaġa di għaliex il-fatt li konna nistudjaw il-lingwa u l-letteratura Maltija u tara li hemm din kważi din ix-xjenza ngħidilek kollha fihom li hemm dan l-aspett tan trikk li aħna li s-soltu għax nitkellmu bil-Malti kważi qas naħsbuh, kważi qas nindunaw bih. Naħseb li dik il-ħaġa għenitni nirrifletti ħafna. U mbagħad ovvjament minn hemm isni ridt ukoll iktar il-qudiem u dik naħseb għamilta wkoll fil-kors fl-istudju Mediterrani, isni ridt impoġġi lil Malta f'kuntest ikbar. Ridt nara lil Malta f'xi ħaġa li hija ikbar fir-reġjun tal-każ tal-Mediterran b'mod pjuttost isu dimensjoni daqsxejn iktar usa ta' Malta. Biex nirrispondi l-mistoqsija tagħkom fir-rigward tax-xogħol anke volontarju fir-rigward tal-akkademja, jien issa ili żmien mhux ħażin membru fl-Akkademja tal-Malti u daw l-aħħar snin kont fil-Kunsill u issa il-Presidenta tal-Akkademja. Ix-xogħol tal-Akkademja huwa kollu bbażat kif qedtu intom fuq volontarjat, jiġifieri nies li bħalma intom fl-għaqda x'għandkom għal-qalbkom il-Malti ovvjament taħdmu biex tippromovuh biex ixxerduhem barra biex in-nies japprezzaw iżjed mhux sempliċement kif qed qabel jitkellmu bil-Malti ma jifhmu li din il-lingwa, din il-letteratura tagħhom tagħtihom identità. L-Akkademja taħdem isu prinċipalment mal-kittieba biex ngħidu hekk, jiġifieri fiha tiġbor il-membri tagħha l-imsieħba tagħha huma kittieba tal-Malti. Fil-fatt fi żmien kienet tissejjaħ l-għaqda tal-kittieba tal-Malti fil-bidunet. U allura qisu is-servizz huwa li lil dawn il-kittieba toffrilhom esperjenzi tagħtihom ċans anki joħorġu l-kitbiet tagħhom permezz ta' il-Malti, eċċetera. Ovvjament taħdem mill-qrib imbagħad ma' qdiet oħra fil-rigward ta' ħidma fil-qasam tal-Malti, promozzjoni tal-Malti, bħal huwa il-Kunsill Nazzjonali tal-Malti, bħal mija l-għaqda tal-Malti tal-Università, bħal huma qdiet oħrajn tal-Malti li ovvjament tikkollabora magħhom biex kemm jista' jkun il-Malti jingħata il-prominenza li ħaqqu anki b'taħdidiet online, eċċetera, ġifieri l-pjattaformi tal-Akkademja issa kibru mhux ħażin, u allura kemm jista' jkun qisu titwassal il-kobbor ta' din il-lingwa ta' dan il-pajjiż żgħir ma titwassal dejjem iżjed il-barra u tagħti l-opportunitajiet kemm jista' jkun lill-kittieba. Naħseb nista' nagħlaq hawnhekk, ma nafx hekk għandkom xi mistoqsijiet forsi min-naħa tagħkom jew hekk.
Grazzi, Anne-Marie, ħadna gost nisimaw fuq l-esperienzi tijak, forsi l-ikbar wahda f'din it-taħdita, imma ġviri għandek ħafna iktar esperienzi, xtaqsam maħna, ħadna gost nisimawhom. Daħlet mistoqsija minnan seħibna Daniel Bezzina, mux relatata direttament ma dak li tagħmel inti, pero forsi jista' jwiġiba xi ħadd minn oħrajn ukoll. Staqsa forsi xi ħadd minn dawk li ma komplew xi ħaġa marbuta direttament mal-lingwa jitkellem fuq dawk il-ħiliet l-BA fil-Malti bħala kors universitarju jagħtik biex tikber personalment u intellettwalment, individwalment u anke ma' oħrajn. Ħafna soft skills li niksbu minn dan il-kors naħseb li ma tuhomx valur biżejjed. Hawn min jixtieq wieġbu. Naħseb punt validu ħafna. Gordon forsi, bat miegħek, sorry. Mhix problema, naħseb jekk fimt sew. Jiena naħseb diġà semmita ftit Anne-Marie, ġifieri għax il-letteratura naħseb li tagħti ħafna minn dak. Ġifieri meta tistudja il-letteratura, inti tistudja l-interazzjoni umani, l-introspezzjoni umana, daw kollha huma elementi naħseb li għandhom xjaqsmu ħafna mal-mistoqsija ġifieri. Mill-lat tal-letteratura, x'imbagħad kif qalet ukoll tajjeb il-lat tal-lingwistika jagħti dik l-ispjegazzjoni xjentifika speċi tal-kostruzzjoni tal-lingwa, imma il-lat tal-letteratura juri kif juri sentimenti u l-intellettualità tal-kittieba pereżempju b'mod tajjeb ħafna. Naħseb il-kamp tal-letteratura dak huwa l-fulkru tiegħu wara kollox. Bil-medju tal-Malti, billi jinqdew bil-lingwa materna. Tajjeb, grazzi Gordon. U l-kellim, ma nafx xi ħadd li jixtieq iżid xi ħaġa ma dak li qal Gordon. Però sadattant il-kellim li jmiss Matthew kol ma jaħdimx direttament xi ħaġa marbuta mal-letteratura u forsi dak li se jgħidilna jorbot ftit ukoll ma dawn is-soft skills li semma Daniel li jagħtik il-kors tal-Malti, il-BA fil-Malti. Fidejk Matt, tgħidilna ftit inti x'għamilt wara il-BEd u x'hekk inti il-BEd kellek mhux il-BA. Iva, ekku. L-ewwel nett grazzi ħafna tal-istedina. Veru ħadkos bl-istedina u l-laqda tal-Maltija għaqda verament għal-qalbi ħafna. Qed nieħu gost ħafna wkoll nisma' d-diskussjoni u insellem lil min qed jarana u lill-kellima l-oħra li ħadd gost ħafna insegwi b'interess il-diskussjoni tagħhom. Jiena bdejt l-istudji tiegħi bil-kors tal-BEd għat-tagħlim fis-sekondarja u żewġ suġġetti li kont għażilt kienu il-Malti u l-arti. Dejjem kelli di l-imħabba duali lejn l-arti viżiva u l-kitba kreattiva bil-Malti. Li nixtieq ngħid huwa li fil-verità dejjem xtaqt li nsir kittieb qabel kollox, ġifieri qabel il-professjoni tal-liem dejjem xtaqt li nsir kittieb, dejjem kont noħlom u nikteb mindu kelli xi 11-il sena u naqra l-kotba ta' Trevor Zara u awturi oħrajn. U dħalt f'dan il-kors qisu għaliex kien hemm din l-idea bħal speċi li qisu jekk inti tixtieq tkompli tiżviluppa l-Malti u l-arti qisu dik it-triq hija l-professjoni tal-liem li kif jidher sew hawnhekk issa m'għadix li huwa interessanti ħafna. Jiena dħalt f'dan il-kors fl-2011 kien kors ta' 4 snin u iktar ma bdejna nimxu fil-kors kien hemm il-prattika u ħassejt f'dak iż-żmien li għandi nieqaf mill-kors u li l-professjoni tal-liem ma kienitx għalija fil-verità. Hawnhekk imbagħad kien hemm kibret ħafna wkoll l-imħabba tiegħi għall-arti viżiva
U mbagħad iddeċidejt li inkompli bil-kors tal-Masters fl-Arti Diġitali li kien parti fiħdan id-Dipartiment tal-Komunikazzjoni fl-Università ta' Malta. Fl-istess ħin ukoll ħadt sehem fi programmi bħal Taħżiż li kien inizjattiva ta' kitba kreattiva tajba ħafna mill-Laqda tal-Malti flimkien mal-Aġenzija Żgħażagħ, kif ukoll ħadd sehem fil-diversi esibizzjonijiet bħal pereżempju Divergent Thinkers li l-installazzjoni kienet rebħet l-ewwel premju dak fl-2015 u komplejt ġifieri fil-qasam tal-arti għax qed ħassejt li qisu waqt li qed nikteb ħassejt li m'iniex daqshekk li l-arti, li mħabba l-arti qisha kibret iktar. U dan kien kors ta' 2 sentejn u it-teżi tiegħi kienet fuq il-kummenti fuq l-arti pubblika u ħadd gost ħafna fid-dipartiment ta' dan il-kors. U kollu mbagħad qisu għamilt sena wieqaf wara il-Masters u kienet sena li kienet attiva ħafna minħabba li kelli nippubblika l-ktieb tiegħi stessi li kont daħħaltu għall-konkors tal-letteratura żgħażagħ li hija inizjattiva ta' l-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb flimkien mal-Aġenzija Żgħażagħ li nixtieq ngħid huwa li dan ma kienx l-ewwel manuskritt tiegħi, kien hemm ġifieri mindu kelli 18 dejjem kelli ħafna manuskritti u bagħthom ġifieri u ma ġewx aċċettati u komplejt bħal speċi dak huwa punt sabiħ li bħal speċi titgħallem minn dawn l-isfidi u tikteb xi ħaġa u ovvjament il-manuskritt stessi kien ġie magħżul bħala il-manuskritt rebbieħ tal-konkors flimkien ma' riġenerazzjoni tal-kittieba brava ħafna Antoinette Borg. Hemmhekk imbagħad beda il-proċess ta' intensiv ħafna ta' editjar flimkien mal-Merlin Publishers li kienu id-dar tal-pubblikazzjoni li għażlet il-manuskritt u ġie ppubblikat fl-2018 u fl-2018 ukoll kelli l-ewwel esibizzjoni waħdi fi spazju kreattiv bħala wkoll parti mill-premju tal-kompetizzjoni Divergent Thinkers. Li ġara mbagħad hawnhekk li ħassejt li bħal speċi abbandunajt il-letteratura Maltija jisni u veru xtaqt nagħmel xi ħaġa fil-letteratura Maltija u hawnhekk skoprejt id-diploma fil-letteratura Maltija bħala parti kors li huwa offrut mid-Dipartiment tal-Malti. Tħalt fih dan huwa kors li huwa part-time tmur għal-lectures darbtej fil-ġimgħa, satej u satej, huwa kors ta' 2 sentejn u li ovvjament il-letturi huma bravissimi ħafna u huwa dipartiment verament li ħadd gost immens nistudja fid-diploma u li huwa sabiħ li l-istudenti mill-qwajn huma ġejjin minn diversi oqsma differenti u wkoll hemm ukoll iċ-ċans li fl-aħħar tal-kors min l-aqwa 4 proġetti jingħataw parti mill-finanzi tal-ħlas tal-kors u min jiġi l-ewwel ukoll fil-kors jingħata il-ħlas kollu totali tal-ħlas li hija xi ħaġa sabiħa ovvjament l-isbaħ hija
l-esperjenza li titgħallem il-Malti li dan il-kors joffri minn pereżempju mill-letteratura tal-perjodu romantiku modern sa pereżempju kif tikteb lirika u koll li misma pereżempju mal-qasam tal-pubblikazzjoni u ġifieri mifrux fil-oqsma kollha tal-Malti. U fl-istess ħin ukoll kont ħadsem ukoll kont komplejt bl-arti viżiva fil-kompetizzjoni ta' Shifting Context ukoll li saret saret ukoll fil-spazju kreattiv. U ovvjament kif forsi qed taraw dejjem l-iktar li kienu l-ewwel kienu il-kitba kreattiva u l-arti viżiva u l-istudji tiegħi tagħhom u mbagħad kien hemm ukoll xi xogħlijiet bħal pereżempju kont għamilt żmien play worker u għamilt żmien content writer u market research assistant, imma dawn dejjem kienu jisom sekondarji għax-xogħol ta' kittieb u artist viżiv minħabba li ovvjament hemm sfidi finanzjarji f'dawn l-qosma. Issa ninsab ukoll freelance bħalissa qiegħed naħdem fuq żewġ pubblikazzjonijiet u żewġ esibizzjonijiet minħabba wkoll li l-pandemija resqet xi ftit pjanijiet kif ovvjament ġara l-bosta. U issa naraw kif ħankomplu iktar qudiem. Grazzi ħafna. Kemm xi mistoqsijiet tiddejqux tistaqsuni. Mela, grazzi ħafna, Matthew. Sejja wara. Hello. Hemm xi mistoqsijiet bħalissa li jista' jkun ħalli fil-każ ngħaddu għall-kelma jmiss. Sissa ma daħlux aktar mistoqsijiet minn qed isegwina fuq Facebook inħeġġukom biex tistaqsu l-mistoqsijiet tagħkom għandna 8 kelliema magħna li kollha ħadmu fuq osma varji u studjaw suġġetti differenti għalkemm bdew mill-BA fil-Malti u mbagħad l-MA u l-istudji tagħhom wara kollha kienu differenti ġifieri għażilnihom apposta biex ikunu jistgħu jagħtu toma ta' x'karrieri differenti jistgħu jsegwu l-Malti. Ġifieri min qed isegwina ħossukom liberi tistaqsu dak li u l-kelima li għandna magħna. Matthew, ħansaqsik xi ħaġa jiena, please. L-ewwel semmej dik il-mistoqsija ta' Daniel li qal li forsi għal dawk li ma komplewx fuq il-Malti li l-in mill-Malti u li l-in mill-istudju akademiku, il-kors tal-Malti jagħtik dik xi ħaġa iktar qisu din tqum kull sena wa din it-taħdita nispiċċaw niddiskutuha. Fil-każ tiegħek il-Malti u l-arti jisom dejjem imxew pari passu. Imma u xorta bqajt taħdem fuq il-Malti anke bħala kittieb u għamilt id-diploma. Imma xi tħoss li tak aktar forsi il-kors tal-Malti li l-in mill-akkademja? Naħseb li l-kors tal-Malti bħal speċi għeni ħafna wkoll fil-qasam kreattiv, jiġifieri forsi xi ħaġa li wieħed ta' min jikkonsidra huwa l-fatt li l-qasam kreattiv fil-Malti jgħin ħafna. L-istudji huma meta inti qiegħed tikteb jew qiegħed toħloq xi biċċa xogħol tal-arti huwa naħseb ta' utli ħafna u importanti li ikollok l-istudji tiegħek. U pereżempju l-istudji dwar l-isfond li jkollok dan l-isfond ta' pereżempju il-qasam grammatikali u l-letteratura x'sar fl-istorja tal-letteratura jgħinek ħafna biex inti fil-qasam fil-kitba kreattiva u anke fil-qasam tal-arti viżiva. Ġifieri il-ħiliet huma rikki ħafna.
Grazzi, Matthew. Anne-Marie, tixtieq tgħid xi ħaġa inti? Grazzi. Iva, biex speċi nkomplu anke nwieġbu daqsxejn anke l-mistoqsija ta' Daniel u li qed nifhem speċi ta' isu jrid tweġiba isa lil forsi mit-tagħlim tal-Malti, eċċetera. Naħseb li waħda mill-affarijiet li ħadna mill-kors hija wkoll it-trawwim fil-ħsieb kritiku. Ġifieri ħnejt għalija nerġa' mmur għal meta jiena kont l-università jiena, il-fatt li aħna konna numru żgħir ħafna, mhux biss fil-letteratura, ma anke fil-lingwistika, il-fatt li kien ikollna ċans nistaqsu, niddiskutu, il-ħsieb kritiku trawmu iżjed, jiġifieri jien kont inħossni li ma mmurx għal-lecture sempliċement niġbor l-informazzjoni, imma dik l-informazzjoni għandi ċans niġbora dak il-ħin ikolli ċans ukoll nitkellem fuqha. Ġifieri naħseb il-ħsieb kritiku fil-kors huwa importanti ħafna u dawn din hija ħila li m'għandix taqsam messaġġ biss mat-tagħlim, imma naħseb hija ħila li kull individwu tajjeb li jkollu. Ġifieri naħseb dik il-ħila il-kors jagħtiha ħafna, hemm ħafna lok għaliha u naħseb li l-istudenti jitrawmu tajjeb ħafna fiha. Mela ngħaddu għall-kelliema tagħna li jmiss. Kirsty, mela Kirsty gradwat fil-Malti bħal kumplament u saħansitra komplet l-istudji tagħha f'livell tal-MA fil-lingwistika. Forsi tgħidilna daqsxejn ukoll fuq xi ġetti speċifika u l-bqija. Barra minn hekk Kirsty tgħallem fil-Junior College, allura f'livell post-sekondarju. Barra minn hekk hija involuta wkoll f'xi proġetti oħra relatati mal-Malti, forsi tgħidilna ftit fuq hekk ukoll. Barra minn hekk Kirsty għandha wkoll esperjenza fil-volontarjat taħdem għandha rwol amministrattiv fil-Fondazzjoni Ħela. Tgħidilna daqsxejn fuq hekk Kirsty. Mela, qabel xejn grazzi tal-istedina lil-Laqgħa tal-Malti u nsellem il-kull min qed jismana. Mela, bażikament l-istorja tiegħi ħassejt li hija simili għal ta' xi wħud li tkellmu llum. Jiena fil-bidu wkoll Junior College kont għażilt il-Malti meta ġejt biex nistudja u kelli l-Ġermaniż miegħu A-level u dak iż-żmien qisni kont indeċiża. Bdejt ngħid imma tgħidha mid-deċiżjoni tajba jew le. Niftakar kelli l-Franċiż intermediate u bdejt ngħid imma forsi nwaqqa l-Malti u ntella l-Franċiż u qisu dejjem il-Malti kien qed jeħel għal xejn b'xejn. Forsi ma nafx għalfejn, onestament, imma mbagħad dħalt l-Università u dħalt bil-Malti u l-Ġermaniż, sintendi bl-idea li ħankompli bil-Ġermaniż u minflok saraq li qalbi l-Malti. Minn dejjem kien għall-qalbi u iktar kompla sar għall-qalbi. U mbagħad meta fit-tieni sena ġejt biex nagħżel nibqa' ġenerali jew intellax suġġett minnhom unuri, iddeċidejt li ntella l-Malti bħala suġġett unuri. U fil-fatt għamilt it-teżi il-verbi f'sekwenza fil-Malti fejn fiha stħarriġt, mela bażikament jiena lingwistika dejjem li fokajt fuqha ħanajtek u għadni s'issa nifoka fuqha. Mela fil-Malti kif tafu meta aħna nitkellmu ġieli ngħidu nużaw sekwenzi ta' verbi bħal mort nixtri, bdejt nikteb. U tista' tkun twila s-sekwenza daw l-eżempji li tajt kienu b'żewġ verbi biss, pereżempju bdejt li kellu waħda twila irrid nipprova nara nsibx nixtri libsa għattiċ li għandi, pereżempju. U hemmhekk għandi katina ta' xi 5-6 verbi. U il-ħaġa affaxxinanti kif nagħmlu verb wara ieħor u lanqas biss inkunu qegħdin nagħtu każ fis-sens illi niftakar l-ewwel darba li smajt biha din il-katina verbali kienet f'lecture tal-professur Albert Borch u kien semmilna din il-ħaġa u niftakarni ngħid kif jista' jkun qisni bqajt mistaġba. U mbagħad kont qiegħda ddara l-kwiet filgħaxija u bdejt naħseb qed tillami. Vera, u meta ġejna t-teżi qed naħseb da s-suġġett li nixtieq naħdem fuqu. Fil-fatt il-professur Borch kien it-tutur tiegħi flimkien mal-professur Ray Fabri mill-Istitut tal-Lingwistika li kien il-kotutur. U stħarriġt din is-sekwenza verbali fil-Malti kif kont qed ngħid, inkonxjament toħroġ fid-diskors tagħna u interessanti ħafna l-fatt li pereżempju kull verb huwa konjugat. Li l-verbi qatt ma nitfgħu xejn bejniethom jew ma nitfgħux elementi li jaqsmu l-katina. Hija xi ħaġa
li inqisa interessanti u affaxxinanti ħafna għal fatt li dal-affarijiet bħala kelliema tal-Malti nafuhom mingħajr ma nafu li nafuhom. U dak li qed nipprova nagħmel hu illi niskopri dak li naf mingħajr ma naf li nafu. Nispera ma ħawatkomx bdal ħafna naf. U mbagħad igradwajt fil-BA Malti, fil-fatt jien kont fil-grupp ta' Mikela. Mela, imbagħad niftakar illi mbagħad ġej daqsxejn f'dilemma bdejt nara l-sħabi kollha jidħlu MTL, kien hemm min ma daħalx MTL u mar jaħdem u qisni minn dejjem kienet ħajjarni r-riċerka u bdejt ngħid ma tajt infittex xogħol qisu mhux aħjar insib xogħol. Insomma, u kont indeċiża nippruvax immur nagħllem jew inkella nibdex nistudja u ddeċidejt illi nibda nistudja. U fil-fatt bħalissa għaddejja bil-masters fil-lingwistika. Ġifieri qed nagħmel mal-Istitut tal-Lingwistika u darba komplejt fuq il-katina tal-verbi. Imma qed indejjaq ftit minflok kwalunkwa tip ta' verb bagħad mal-verbi fażiċi. Ġifieri verbi li juru il-fażi ta' sitwazzjoni, pereżempju l-bidu, it-tmiem. Biex nagħti eżempju biex tifhmuni, pereżempju bdejt immur nixtri. F'dak il-każ qed nuri l-bidu ta' din id-drawwa, ta' din l-abitudni. Allura beda huwa verb fażiku bħal meta ngħidu wkoll ma bqajtx immur nixtri, ma bqajtx immur nimxi għal-mod tal-kelma, bqajt huwa verb illi juri sitwazzjoni li tul, sitwazzjoni durattiva. Fost l-oħrajn hemm iktar verbi kif tafu kull meta tiġi għal biċċa xogħol bħal mitez jissib ħafna komplessitajiet u trid tara fuq x'ħad tiffoka u fuq ix-le imma huwa vera xogħol għal qalbi. Ħanajtek. Issa, dik kienet il-part fejn nitkellem fuq l-istudju. Bħala xogħol jiena naħdem mal-Fondazzjoni Hela li hija fil-qosor tfisser Hub for Excellence in the Literary Arts u nagħmel ix-xogħol ta' amministratriċi. Bażikament għal min qatt ma sema b'Hela, Hela tirrappreżenta u anka taħdem ma' nies fil-qasam letterarju, ġifieri qed ngħidu nies bħal kittiba, tradutturi, edituri, anka saħansitra pubblikaturi. U anka tfittex illi żżid l-aċċess għall-wirt letterarju Malti u anka illi jingħata l-għarfien li jistħoqlu. Ta' min ngħid illi s-sena li għaddiet ġifieri fl-2020 Hela ingħatat il-Premju tal-President tal-Kreattività mill-Uffiċċju tal-President u l-Konsil Malti għall-Arti u qegħdin naħdmu fuq inizjattiva li jisimha Raħal il-Letteratura. Bażikament Raħal il-Letteratura huwa bbażat ir-Rabat u dak li nagħmlu huwa illi nippruvaw inwasslu l-letteratura għand in-nies. U dan isir anke permezz ta' attivitajiet fil-pjan, għax dan il-proġett huwa twil 3 snin, ġifieri minħabba l-COVID kien hemm xi pjanijiet li kellhom jinbidlu daqsxejn, imma affarijiet li għamilna huma pereżempju l-gazzetta letterarja li tqasmet fid-djar kollha tar-Rabat, fost oħrajn qari fl-iskejjel ma' tfal kien hemm il-kittieba u anke l-illustraturi preżenti u dan huwa fost ix-xogħol li nagħmlu. Issa, fejn nidħol jien f'dil biċċa kollha? Bħalissa qegħdin naħdmu fuq is-sit ta' Hela u parti importanti ħafna minn dan is-sit ħatkun id-depożitorju. Dan id-depożitorju ħajkun fih kittieba kemm klassiċi kif ukoll kontemporanji ta' żmienna u hemmhekk ikollna informazzjoni fuq it-tali kittib u anke lista bibliografika tiegħu. U hekk ikollna dan is-sit fejn ikollna kollox miġbur u ma' żmien dejjem inżidu, dejjem naġġornaw. Dak huwa x-xogħol tiegħi f'Hela. Barra minn hekk, minn Ottubru li għadda bdejt nagħlem il-Malti ġewwa l-Junior College part-time u dik kienet hija esperjenza partikolari ħafna b'mod tajjeb ġifieri. Kif qedtilkom jiena komplejt fuq il-lingwistika, però qed nagħlem il-poeżija li kienet pjuttost qabża imma nqisha vera interessanti. Il-fatt li tiltaqa' mal-istudenti it-tagħlim qabel kont ngħid nixtieq insra l-liema mbagħad ġie żmien fejn qisni telqit lil ħajra, imma issa għal qalbi ħafna ħanajtek. Barra minn hekk naħdem ukoll fuq xi proġetti marbutin mal-Malti bħad dialetti,
speċjalment, fil-fatt jiena bdejt naħdem fuq dawn il-proġetti fuq il-varjazzjoni lessikali tad-dialetti, fid-dialetti, jiġifieri qed ngħidu pereżempju kliem bħal tajra bil-Malti standard illi bid-dialett tiġi manuċċa, pereżempju, jew ħamiema fid-dialetti oħra. U konna nduru lokalitajiet differenti f'Malta u anki f'Għawdex u insaqsu lin-nies dil ħaġa x'tgħidilha biex naraw kif il-kliem jinbidel minn post għal ieħor. Pereżempju każ partikolari li dejjem bqajtek meta nħares lejn ngħid hekk tal-bliħ biex ngħidlek in-nanna kola f'kull post kważi għandi sem differenti. U insomma, dan kien l-ewwel proġett li bdejt naħdem fuqu. Issa m'għadniex naħdem fuq il-biċċa tal-lessiku, però qed naħdem fuq il-morfosintassi, jiġifieri naraw differenzi fil-binja tal-Malti. Pereżempju, fl-istandard ngħidu mhux qiegħed, imma f'xi dialetti hawn min jgħid ma qedx jew ma qiegħedx, jew flok mhuwiex marsax lokku żejtun ngħidu mihux, jew flok mhumiex mihomx. Il-plurali wkoll torti torot il-famuż eżempju dan klassiku, id-differenza bejn Malta u Għawdex, u hemm eżempji oħra. U barra minn hekk ngħinu wkoll fil-part tal-fonetika u l-fonoloġija fejn għandhom x'jaqsmu dialetti. Is-sena li għaddiet kont qed nagħlem il-Malti mediku lill-studenti barranin u fil-verità dik kienet l-ewwel esperjenza tiegħi mat-tagħlim fejn ġejt wiċċ in wiċċ. Kelli studenti barranin kollha mill-qasam mediku, sintendi kienu jaħdmu bħala carers, pereżempju, jew infermiera, u illi kellhom jitalmu il-Malti. U il-ħaġa partikolari f'din l-esperjenza kienet illi titgħallem ħafna minnha għax jien bħala Maltija, okej, il-Malti qed nitkellmu, imma meta trid tgħallem il-Malti kif jaħdem, ġieli jkollok student saqsik xi ħaġa u jkollok tieqaf taħseb għax ma tkunx taf eżatt, tkun taf il-ħaġa kif tiġi imma mhux kif wasalt għaliha. U kienet esperjenza sabiħa ħafna, apparti illi hija t-tagħlim għal qalbi ħafna, il-fatt li l-istudenti barranin hija challenge imma fl-istess ħin is-sodisfazzjon huwa kbir ħafna. U fil-bidu, biex norbot mal-proġetti, skużawni qed naqbes minn biċċa l-oħra, u ħdimt ukoll fuq l-annotazzjoni tal-Malti mitkellem, ħdimt fuq proġetti mal-Istitut tal-Lingwistika, insomma, biex niġbor dan id-diskors kollu tiegħi. Fi ftit kliem ngħid din il-ħaġa, kif qalu uħud qabli talqux il-bibien ħallhom dejjem miftuħin. Jiena dejjem kont ngħid kienu jgħidu li x'tixtieq tagħmel ngħid ma nafx u kapaċi xi ħadd isaqsini issa u xorta ngħid ma nafx. Kuntenta bħalissa u żgur kuntenta fuq li kuntenta imma ma nafx eżatt x'irrid nagħmel. U naħseb dik il-ħaġa nistgħu nużaw għall-vantaġġ tagħna illi dak li jiġi l-opportunitajiet li jiġu nippruvaw u mbagħad naraw jinteressani xi jew le kapaċi ħaġa li ma kontx naħseb fiha issir dik il-ħaġa li timmotivani ħafna. Jekk ma tippruvax ma tistax tkun taf. Dak kollox, grazzi. Grazzi ħafna, Kirstina, parti mit-tim tiegħek tal-Manaf. U tajb semmejt il-Fondazzjoni Hela, l-Għaqda tal-Malti wkoll hija parti minn Fondazzjoni Hela, allura nieħdu iktar gost li semmejta u nħeġġu l-mina tisegwina li jista' jsegwi x-xogħol tal-Fondazzjoni Hela billi jagħmel like fuq il-paġna ta' Hela fuq Facebook. Hela jiġifieri isimha. Semmejt ħafna esperjenzi sbieħ u grazzi tal-li qsamtom magħna, forsi xi ħaġa li nixtieq nieħu spunt minna li semmejt inti hija li d-Dipartiment tal-Malti joffri ħafna opportunitajiet lill-istudenti meta jkunu għadhom studenti fil-fatt fi proġetti ta' riċerka ġifieri Kirsta semmejt ma nafx kemm il-wieħed semmejt tlieta jew erba'. U tajjeb intom l-istudenti li qed issegwuna jiġifieri jekk turu li intom interessati u anke titkellmu mat-tuturi, jafu jkun hemm opportunitajiet ta' riċerka biex tkomplu titħarġu fil-Malti u anke jgħinukom biex taraw fuq ix-tixtiequ tispeċjalizzaw fejn jidħol il-Malti anke għal teżi, masters il-qudiem, etc. Grazzi ħafna, s'issa ma kellniex mistoqsijiet speċifiċi għalik, kellna żewġ kummenti però se naqrawhom minn hawn u ftit ieħor. Ħanaddu għall-kelliema li jmiss li hija Rebecca.
Grazzi tal-li qiegħda magħna Rebecca. Rebecca hija għallima tal-Malti fis-sekondarja u għamlet l-MTL wara il-BA, ġifieri forsi dawk li nimmaġna l-maġġoranza tal-istudenti tal-Malti ikunu jridu jkomplu għall-għallima illum il-ġurnata l-pass li jmiss biex tilħu għalima fl-iskejjel sekondarji tal-gvern speċjalment tridu tagħmlu l-kors tal-Masters in Teaching and Learning. So, Rebecca, fidejk tkellimna daqsxejn fuq u fuq l-esperjenzi tiegħek. Grazzi Sefora tal-istedina u l-bqija tal-Aqda tal-Malti u nsellem lil kull min qiegħed isegwina. Mela kif qaltilkom Sefora jiena għamilt l-MTL wara li spiċċajt il-BA. Mela, jiena differenti jiena minn dejjem kelli ġo moħħi ġifieri dak li irrid nagħmel fil-futur għax jiena minn mindu kont żgħira xtaqt li dejjem insir għallima. Ma kontx naf minn dejjem li rrid insir għallima tal-Malti għax ovvjament dan jiġi eventwalment meta tibda tistudja l-ħsieb u ovvjament titgħallem il-lingwi u titgħallem suġġetti differenti, eċċetera, iżda minn dejjem kelli ħsieb li nsir għallima. Fl-2014 jiena bdejt ġifieri kelli ħsieb li ovvjament nagħmel il-kors tal-baċċellerat fl-arti fil-Malti u s-soċjoloġija, kelli dawk is-suġġetti b'mod ġenerali. Iżda mbagħad mill-ewwel għat-tieni sena ikonna l-għażla li ovvjament jew ħankomplu b'mod ġenerali jew inkella tkompli b'mod unuri u jien iddeċidejt li nkompli b'Malti Unuri. Din kienet deċiżjoni li kelli nieħu minħabba li jiena mbagħad beda l-interess tiegħi li nkompli għall-għallima tas-sekondarja minħabba li rrid nagħmel dan, allura rrid ovvjament suġġett li jiġi mgħallem fis-sekondarja. Għalkemm is-soċjoloġija ovvjament kien ħajjoħodni f'toroq differenti wkoll li stajtu użajtu wkoll biex nagħlem ovvjament is-sekondarja wkoll. Iżda il-imħabba lejn il-lingwa Maltija mbagħad hekk kif għamilt A-levels bdiet tikber, tgħid l-università u ddeċidejt allura li kien iċ-ċans issa li ovvjament nifoka fuq din il-lingwa partikolari u nitgħallimha fid-dettall. Allura mbagħad għamilt dan il-kors ta' 3 snin, nixtieq ovvjament niġbed l-attenzjoni li meta tistudja f'dipartimenti oħra tirrealizza kemm id-Dipartiment tal-Malti huwa dipartiment sinċir u uniku u l-istudenti mhumiex biss numru. Għaliex ovvjament din innotajta meta kelli ċ-ċans mbagħad ovvjament nistudja f'korsijiet oħrajn. Id-Dipartiment tal-Malti dejjem se jkun hemm as-support kollu, sewa dejjem kien hemm il-letturi dejjem kienu tajnuna lina, speċjalment meta ġejt biex nażel it-titlu għat-teżina bl-għajnuna ta' Dr. Michael Spanjol fil-każ tiegħi, għeni ħafna jiena minn dejjem kelli għal qalbi tradizzjoni orali u ovvjament tkellimt miegħu minħabba li huwa suġġett li għandu x'jaqsam mal-lingwistika u għalhekk rajna kif riġna b'titlu uniku li b'studju uniku li ma kienx għadu sar qabel dwar il-varjazzjoni fit-taqbil ta' tfal u rajna kif dan it-taqbil ivarja minn lokalità l-oħra. Dik kienet it-teżina tiegħi tal-BA. Imbagħad gradwajt fl-2017 minn dan il-kors u dik is-sena stess id-Dipartiment tal-Malti bl-għajnuna ta' Dr. Michael Spanjol tani l-opportunità li nagħmel taħdita. Issa din kienet xi ħaġa totalment ġdida lija minn xi waħda li ħinkollu nitkellem fil-pubbliku, ġifieri kienet esperjenza ġdida lija li qatt ma konna bsor li se nagħmilha. Irnexxilli nagħmilha u għadni kburija bija innifsi sal-lum il-ġurnata li ovvjament aċċettajt din l-opportunità u li fl-aħħar mill-aħħar irnexxilli nagħmilha. Ħaġa oħra wkoll biex għamilta l-aktar biex kemm jista' jkun inżommu din it-tradizzjoni orali ħajja għaliex iktar kemm jgħaddi żmien, aktar kemm jinbidlu ġenerazzjonijiet, aktar inħoss ovvjament li din tradizzjoni qiegħda tonqos qed nitilfu l-importanza tagħha iżda għalhekk b'din it-teżina u ovvjament bi programmi televisivi li naraw fuq din it-tradizzjoni kemm jista' jkun qed inżommuha ħajja. Imbagħad żewġ esperjenzi simili li kelli li ovvjament kieku mhux għax segwejt il-kors tal-baċċellerat fil-Malti Ruri żgur ma kienu se jiġu kienu kelli ċans żewġ esperjenzi separati nitkellem fuq żewġ programmi televiżivi li xandru fuq l-Istazzjon Nazzjonali u għal darb'oħra rġajt tkellimt
dwar l-istess teżina. Sewwa ġifieri kemm jista' jkun ovvjament dejjem naħtaf l-opportunità biex din it-tradizzjoni tibqa' ħajja, ġifieri kienet għadha u żgur tibqa' din it-teżina l-qalbi ħafna sewwa huwa suġġett li in-nies iħossuhom li jridu jisimgħu aktar dwaru. Mela, parti allura dawn l-esperjenzi, ġifieri, mbagħad ġifieri fl-2017 kien imissni li nieħu deċiżjoni rigward se nagħmel u kif se nkompli l-istudji tiegħi. Issa peress li jiena minn dejjem kont naf li rrid inkompli bħala għalliema u mbagħad kont naf li eventwalment la ħadd il-Malti Unuri ħankompli bħala għalliema tal-Malti, iddeċidejt li ovvjament insegwi l-kors tal-Masters fit-Tagħlim, dak kien fl-2017. Ġifieri hemmhekk bdejt il-kors tal-Masters, huwa kors totalment differenti minn dak tal-BA għal ħafna raġunijiet, huwa kors intensiv u impenjattiv ħafna iktar, il-kors tal-BA huwa impenjattiv. Iżda mbagħad ovvjament il-Masters qed titla' livell ieħor sewwa. Il-Masters fil-każ tiegħi peress li jiena ħadd il-Masters fit-Tagħlim tal-Malti, ovvjament il-kors tiegħi kien nifoka fis-sekondarja sewwa ovvjament magħna kien hemm dawk tal-primarja. Aħna tas-sekondarja ovvjament il-units jinqasmu b'dan il-mod, se jkollok units li għandhom x'jaqsmu mal-Malti u units li għandhom x'jaqsmu mat-tagħlim edukattiv. Issa, anka l-Malti, l-units tal-Malti, mhumiex il-units li ovvjament konna nistudjaw waqt il-BA, huma totalment differenti għax huma units li għandhom x'jaqsmu mal-edukazzjoni. Ġifieri qed tistudja l-Malti imma fl-istess ħin tistudja kif tgħallem il-Malti, mhux biss li tistudja l-Malti. Ġifieri kif tgħallem il-grammatika, il-letteratura, kull ħila fil-Malti, eccetera, riżorsi. Ġifieri għalhekk huwa aktar impenjattiv għax barra li għandek is-suġġett innifsu ovvjament tlaħħaq mal-units tal-edukazzjoni u tlaħħaq ma' dawk il-units ta' kif għandek tipprepara biex tgħallem is-suġġett. Dawk edukattivi ovvjament jinkludu l-psikoloġija ta' tfal, kif għandek tifhem l-isfond ta' tfal minn fejn ġejjin. Kien eżamijiet rigward daw il-units edukattivi u eżamijiet rigward il-units li għandhom xaqsu mat-tagħlim tal-Malti, jiġifieri l-kors kien varjat ħafna. U kif qedtilkom ma jiffokax biss fuq il-Malti, iżda jagħti iktar kważi importanza għax il-Malti inti tkun tallimtu sew fil-BA, allura l-MTL jagħti iktar importanza lill-edukazzjoni nnifisha. L-MTL li għandu differenti mill-PGCE, jekk dejjem mhux sejra żball, sapejna fien il-PGCE sena twil, imma l-MTL huwa sentejn u peress li kien hemm inbidlu wkoll l-affarijiet u s-sistema nnifisha tal-kors. L-MTL huwa sentejn twil, kelli nerġa' nagħmel teżi oħra din id-darba peress li jiena ovvjament inħobb it-tradizzjoni orali, rrid insib mod kif nerġa' ninkludi din it-tradizzjoni ukoll fl-MTL u fil-fatt hekk għamilt, rajt kif l-użu tat-taqbil u l-ħrief ta' tfal bil-Malti jistgħu jkunu utli fit-tagħlim tal-etika din id-darba. Ġifieri ma ffokajtx fuq is-suġġett tal-Malti meta tiġi biex tażel it-titlu tat-teżi bħalma ġiġa għedtu intom u bħalma kulħadd jaf huwa kemm xejn perjodu stressanti. L-ewwel opportunità li ġitni ngħid il-verità ħtafta, kont kuntenta fl-istess ħin qed ninkludi xi ħaġa li jiena għamil ġiġa u kont naf ġiġa dwarha. Iżda ovvjament it-tagħlim tal-etika huwa suġġett kompletament differenti mill-Malti. Imma la ġitni l-opportunità qed hija d-dinja sfida li rrid neleb u ovvjament jien biha ħanitgħallem aktar ukoll. Ġifieri apparti li qed nistudja l-Malti tallimt ukoll xi ħaġa oħra fuq l-etika. Tgħidli x'għandhom x'jaqsmu flimkien. Mela, it-topics li meta jiġi mgħallem is-suġġett tal-etika, it-topics li jinkludi ħafna drabi jkunu jinkludu tagħliema morali. U l-istess it-taqbil ta' tfal. Sewwa ġifieri kull taqbila ħafna drabi aktar xi kollha xi tagħliema morali. Sewwa għalhekk jien għaddu fil-verità. U rajt kif dan it-taqbil u battu kol xi ħrejjef jistgħu jkunu utli ġifieri fl-istessin biex jiġi mgħallem l-etika jintuża wkoll il-Malti biex bekk jiġi mgħallem dan is-suġġett partikolari. Ġifieri għad żewġ affarijiet kompletament differenti flimkien. Għal darb'oħra kelli l-għajnuna wkoll ta' Dr. Michael Spanjol u kelli t-tutur ukoll tiegħi Dr. Joseph Jordi Majna. Ġifieri
Hawnhekk kienet esperjenza oħra mill-ġdid li żgur mu se ninsa qatt, ġifieri kienet xi ħaġa li minnha jiena tallimt ħafna wkoll. U dak kienu ġifieri is-sentejn tiegħi nistudja l-MTL. Sewwa ġifieri kienu sentejn impenjattivi ħafna, iżda li nissuġġerixxi huwa li verament jekk tkun tixtieq li ssir għalliema tagħmel minn kollox sewwa, ġifieri jiena minn dejjem kont nixtieq li nsir għalliema, kont naf x'irrid u kif għadtu intom ħafna mill-istudenti li jitlu għal-BA, ġifieri għandi ħafna minn sħabi jiena kollha l-istess kors segwejna, bdejna BA flimkien u għadna ħbib sal-lum il-ġurnata, għadna issa għalliema kollha fi skejl differenti, għadna nitkellmu dejjem nitkellmu u naraw l-opinjonijiet ta' xulxin dwar dak li qed jiġri f'ħajjitna, ġifieri għadna ħbieb sal-lum il-ġurnata sewwa l-kollha liema tal-Malti. Imma ġifieri hija esperjenza totalment differenti minn dik tal-BA. Imma għalkemm l-ostakli kollha ħalet qajt ma' fihom dawn il-5 snin, irnexxieli u bħalma irnexxa lili jirnexxielu ħaddieħor, ġifieri dik hija xi ħaġa li konna ngħidu sa minn meta konna l-BA. Janice tista' tgħid għax Janice kienet parti mill-grupp tiegħi sewwa konna close ħafna. Konna ngħidu la waslu ta' qabilna, naslu aħna u l-istess nissuġġerixxi lil dawk kollha li qed isegwu, ġifier m'għandhomx għalfejn jaqtaw qalbhom u kulħadd jasal fejn għandu jasal jekk verament tixtieq li xi darba taqta' x-xewqa tiegħek. Issa mela rigward l-impjeg tiegħi llum il-ġurnata, jiena gradwajt fl-2019, eżatt kif gradwajt applikajt ġifieri biex insib xogħol, sibt xogħol fi skola privata, jiena nagħlem fl-iskola San Anton, l-Imġar. Issa din hija t-tieni sena tiegħi nagħlem huwa xogħol għall-qalbi ħafna. Il-fatt li nara l-istudenti kuljum daqs li kieku qas biss immur għax-xogħol sewwa, għax tant kemm jiena nkun kuntenta li ħanara lill-istudenti kuljum għalkemm l-ostakli kollha ninqalgħu f'dawn is-sena u nofs sewwa, għamilna minn kollox biex xorta neqgħu nagħmlu ħilitna biex neqgħu nagħmlu u ovvjament l-istudenti jieħdu t-tagħlim xieraq. Ma jiddispeċinix bil-istudji li għamilt, anzi nħossni gburija li wasalt hawnhekk, iżda kif qedtilkom id-Dipartiment tal-Malti kien dak li rawhem fija li mħabba lejn il-lingwa Maltija u wasalt fejn wasalt bis-saħħa tal-Dipartiment tal-Malti. Ġifieri kulħadd għandu li jekk verament tixtiequ li tagħmlu xi ħaġa mhux biss li ssiru għalliema qatt m'għandkom taqtaw qalbkom għax taslu fejn tixtiequ dejjem sewwa. Jien nagħmel minn kollox biex inrawwem l-imħabba li għandi lejn il-lingwa Maltija fl-istudenti li nagħllem sewwa, ix-xogħol tal-liema ma jirrikjedix biss li taħdem fil-ħinijiet tal-iskola biss, wasta jiena jew għax għadni nibda ġdida, imma ovvjament wara l-ħin tax-xogħol hemm bżonn li tipprepara wkoll il-preparamenti tal-lejliet ngħidilha jiena, ovvjament tkun pjanajt qabel, imma dejjem jara x'inqala l-corrections, eċċetera li tagħmel it-tiswijiet u tikkorreġi, ġifieri mhux li kemm tgħid tmur l-iskola u daqshekk. Ovvjament jirrikjedi responsabilità oħra ġifieri wara l-ħin tax-xogħol biex tkun tista' twassal lezzjonijiet ideali tiegħek lill-istudenti sewwa ħafna riżorsi, ħafna pjanar biex tagħmel it-tagħlim mill-aktar interessanti, imma kif qedtilkom jiena ninsab għala qabel ħafna b'dan ix-xogħol u nħeġġeġ il kull min jixtieq isir għallim biex isegwi l-passi tiegħi. Jiena nissuġġerixxi li tagħmlu l-MTL sewwa ħalli anke ħabba riżorsi, ħabba pjanar l-schemes of work. Dak iż-żmien ħatossuha diffiċli, imma mbagħad illum il-ġurnata jiena inħossni li għamilt id-deċiżjoni tajba sewwa li għamilt dan il-kors biex preparani sew għal meta mmur fil-klassi, anke l-fatt li jkollna teaching practice, eċċetera, ġifieri taħriġ prattiku, dawk huma kollha għajnuna li jiena sibt li forsi dak iż-żmien tarahom kemm xejn ta' ostakli meta tkun għaddejja mill-kors sewwa, iżda mbagħad ovvjament illum il-ġurnata ngħid imnalla kienu max ovvjament minnhom tallimt ħafna. Imma mill-bqija dak li għandi xi ngħid jiena u nħeġġeġ lil kull min ovvjament jixtieq isir għalliem biex jagħmel il-kuraġġ għandna bżonn ħafna għalliema u inkunu nistgħu ovvjament naħdmu flimkien u kulħadd ovvjament ikollu dan il-kuraġġ biex jieħu din id-deċiżjoni għall kors tal-MTL ukoll.
Grazzi ħafna Rebecca. Mela, Sefor għandek xi mistoqsijiet li nistgħu. Mela, bħala mistoqsijiet għal Rebecca essaċ mawx. Rebecca sellimlek George Kassar għallek proset kemm qed iġib li memori. George kien wieħed mill-kellima fl-ewwel taħdita li organizzajna 4 snin ilu fil-fatt. Inżelli għalih il-George, kollha konna fl-istess grupp ma' Gordon, Janice, illum qed inqanqal ħafna memorji jiena. Għamilnilkom reunion żgħira ara. U Melanie Ferro kummentatu għal taħdita interessanti ferms jien spiċċajt il-BA Honors fil-Malti fl-1997. Jien għalem fil-primarja aktar minn 20 sena u ftit nuża d-degree, però l-kors għeni naħseb mod kritiku kif qalet sewa l-kellima Anne-Marie u qalet prosit lilkom il-kellima kollha. Għaw komment iħor, Rachel Stedin għaltlek process u koll Rebecca, għandek il-fanza. Forsi naddu għal-kalima li miss, sorry ħallejnik tistenna ħafna. Le, tinkwetax, laqas xej. Tajjeb, mela ħanaddu għal-Dorothy. Wis probabli xiftit jewis l-iktar li nafu għal-Dorothy mux xena mużikali kif ukoll dik televiziva. Imma barra minn hekk Dorothy tgħallem il-Malti kif ukoll il-mużika u xek fl-iskola sekondarja. Barra minn hekk tagħmel xi xogħol relatat mat-teatru. Mhux ħansemmi il-korsijiet u l-istudji kollha tiegħek. Għax għandek lista estensiva u ħaħalli fidejk biex tgħidilna inti. Ma fidejk Dorothy. Grazzi ħafna tal-istedina l-ewwel net. Jiena inħossni nxaqleb lejn ħal-oħra tal-miżin, ġifieri kif qalet Anne-Marie, inħossni ftit anzjana issa għax ukoll inni naħseb xi 15-16 sena li bdejt il-BA fil-fatt. U hekk ġeltuni nirrifletti ftit jienu nipprepara għal din it-taħdita u apprezzajta ħafna dik ta' wkoll għaliex xi kultant tħoss li żmien għaddej. U ma nafx ngħid għalija ġieli nistaqsi li nifsi ma jien qed nagħmel biżżejjed f'ħajti. Imbagħad isu attività bħal dik ġelek teżamina kemm l-għażliet tiegħek matul iż-żmien, kemm l-aspett akademiku, ġifieri imma anke naħseb l-esperjenzi li tkun għaddejt minnhom kemm ishom ikomplu dejjem jarrikkixxu lil dak li jkun insomma u xek bħala persuna. U hekk ħaġa sabiħa ħafna li tisma' b'dawn it-triqat differenti li kollha tista' tgħid bdew mill-kors tal-BA. Jien fil-verità ma nistax ma nibdix bħal-maġġoranza ta' sħabi fil-fatt għax fil-verità il-mistoqsija x'biħsibek tagħmel bil-Malti kont nismagħha wkoll ħafna drabi meta xi ħadd ikun staqsini x'kors qed insegwi u nsemmilhom il-BA. U l-istess ir-risposta kienet dejjem tkun is-suġġett joġobni. Fil-verità qatt ma kont naf x'se nagħmel u qatt ma xtaqt kors li wassalni għal triq waħda biss. U xtaqt ukoll ovvjament li l-kors nkun qed nieħu gost nagħmlu wara kollox. Wara li għamilt A-levels biex inkun onesta l-ħsieb kien li nidħol l-università u nibda l-kors tal-liġi. Imma aktar naħseb li kienet l-influenza ta' sħabi f'Sana Luigi li qishom ħafna minnhom diġà kellhom il-ħsieb jaqbdu dik it-triq wara li normalment ikunu segwew il-kors tal-arti sewwa fis-sixth form. U niftakar dak iż-żmien kien fost l-allima li kellna lil Mark Vella, illum naf li jagħti anke xi credits l-università, li kien wieħed insomma mill-allima tagħna. U niftakru jistaqsina ma x'biħsibkom tagħmlu issa la titlu l-università. Kien għalija kienet meta kont is-sixth form xorta l-università kienet xi ħaġa wisq il-bod biex noqgħod naħseb fiha, kelli xorti nkun naf x'se ikollha għadha, ġifieri. Imma risposti kienu jkunu normalment jew totalment ċerti li liġi, jew m'għandix idea bħali wara kollox. Issa ovvjament mingħajr ma neħi mill-mertu ta' min jaf x'inhi triqtu u jibqa' jispeċjalizza f'dik it-triq waħdanija, ġifieri. Imma kif rajna ħafna minna aħna pjuttost bil-kontra u jiena wkoll bnidma li inħobb kemm jista' jkun isni inżomm kemm għandi għażliet jekk jista' jkun miftuħa kollha qudiemi. U dejjem kelli f'moħħi li l-ewwel kif semmejt inti nibbilanċja anke l-iżvilupp artistiku ma' dak akademiku sewwa b'xi mod jew ieħor. Fil-fatt
qabel tħalt l-università, ġifri wara sixth form, u dik kienet vera bl-ħsieb, kont irbaħt borza ta' studju li kellha x'taqsam ma' drama u kont għamilt sena l-Belġju fuq hekk, ġifieri, illum inħares liha bħala sena li għalmitni ħafna u għad għandi kuntatti li bqajt inżommhom sal-lum minn dak iż-żmien, imma fl-istess ħin kont inħossni għamilt dak il-pass kmieni fil-qasam artistiku, kull ma kelli 17-18 sena meta tlaqt. U allura issa xorta baqgħet tixel fija dik il-ħeġġa li niġi u nibda kors Malta bħal mamlu sħabi. U allura wara dik is-sena ġejt lura u bdejt il-BA fil-Malti u l-Ingliż mal-Università. U kif għattilkom, għaziltu għax inħobb il-lingwi, blebda tir f'moħħi ta' x'se nagħmel wara, rrid sempliċement inkun bdejt kors u kors li joġobni. Imbagħad fil-fatt anke fil-BA stess, jien sewa qed ngħid mal-Malti kelli l-Ingliż u wara l-ewwel sena niftakarni ninkwieta għaliex wara l-ewwel sena xorta xtaqt inżommhom it-tnejn jien il-lingwi. Kien idejjaqni l-fatt li rrid nażel jenqas f'restorant kemm jista' jkun jekk ħanġib xi ħaġa nara li raġel ma jġibx bħali, se nkun nista' nduq ukoll. Allura xtaqt inżommhom it-tnejn u fl-istess ħin konna fli hemm din l-idea tal-honors. Issa fi żmienna ma nafx għadix tinħass illum, imma isu li jkollok l-honors wara dik il-BA kienet hekk tinħass b'xi mod aktar prestiġjuża. Imma jien l-għażla ma ħassejtniex komda daqshekk nagħmilha dak iż-żmien. U xtaqt nibqa' biż-żewġ suġġetti u niftakarni mixja fil-kurutur, insomma u kien hemm il-professur Oliver Friġġieri u dejjem bil-bib imbexxaq jew jittawwal u jgħidlek għandek bżonn xi ħaġa sinjorina. U isni ħadd l-opportunità niftakar u mort inkellmu. U għatlu x'ħan nagħmel General Honors u qalli isma' għalli jiena General kelli. U huwa tajjeb li jekk tħoss li s-suġġett jikkontribwixxi għal ieħor tibqa' tistudjhom it-tnejn. U mbagħad kien qalli frażi u issa baqgħet f'moħħi għalli u kieku stess jekk ma jkollokx honors jiġifieri dishonor. U isu niftakar li dak il-kumment serraħ li rasi għal kollox imbagħad għattajjeb jiena l-għażla m'għandix għalfejn nagħmilha, nibqa' bil-Malti u l-Ingliż u bqajt bil-General fil-fatt u insomma u naħseb iż-żmien tani parir sa ċertu punt ukoll għax imbagħad wara l-BA għattajjeb minn issa nażel xi ħaġa oħra li fiha nista' nżomm iż-żewġ lingwi. Dejjem isu dak it-tir tiegħi kien li kemm jista' jkun nibqa' nħaddimhom it-tnejn. U mbagħad kont għamilt il-postgraduate diploma fl-interpretazzjoni mal-Università l-istess. Ovvjament kelli opportunità nagħmel parti żgħira minnha fi Brussell ukoll. Imma għamiltu għax fittixt li nibqa' niżviluppa fiż-żewġ lingwi. Biex nirrispondi l-mistoqsija ta' Gordon l-ewwel, fl-interpretazzjoni l-skill sets huma ftit differenti mit-traduzzjoni għax tidħol iktar l-arti tal-paraphrasing. Inti isek l-ewwel trid tifhem il-kontenut ta' dak li qed jingħad. Issa sew jekk hux qed tagħmlu dak il-ħin waqt li għaddej id-diskors oriġinali, ma anke jekk hux qed tieħu notamenti biex wara terġa' tirrepetih fil-lingwa tiegħek. Imbagħad ovvjament f'inqas jirisek trid tgħidu bl-iktar mod li jinftiem l-aħjar fil-lingwa li qed tinterpreta fiha. Ovvjament trid taġixxi b'ċertu veloċità u ħafna drabi aħna nafu li hux vera lingwa qatt ma tista' tiġi interpretata totalment kelma b'kelma għal-lingwa oħra, speċjalment pereżempju fejn jidħol l-aspett iktar idiomatiku x'hekk ta' lingwa. Insomma, ma naturalment it-traduzzjoni mbagħad titlob min-naħa l-oħra aktar reqqa anka fil-kidba tagħha u vera lingwa u naħseb insomma Ġenis diġà elaborat ħafna fuqhom mhux ħantawal wisq. Insomma, mbagħad wara l-interpretazzjoni iddeċidejt li nidħol għall-kors tal-PGCE ukoll. U għamiltu l-istess mhux għax kelli l-ħsieb li nsir għalliema, kont naf li kif qalet Emmeri l-ewwel tkun taf li għandek dik il-ħila fik li tgħallem u kelli dik l-imħabba u anke l-ħeġġa u kelli esperjenzi oħra nagħllem fejn tidħol mużika u drama diġà, imma dħalt tal-kors primarjament għaliex ommi kienet għadha kif għamlitu, kienet għamlitu fl-istorja jien għamiltu fil-Malti, imma kont naf li l-kors ħajalaq dal-waqt u għal sena la għadni ma bdejx naħdem.
nagħmlu wkoll mela. U fil-verità kienet esperjenza sabiħa immens, kemm ġifri mill-lat akademiku tagħha ma anka speċjalment waqt it-taħriġ prattiku kif qalu kelliema oħra qabli anka f'ftit ġimgħat hux kapaċi tibni relazzjoni tant sabiħa mal-istudenti. U għalhekk imbagħad issa kienet ħaġa naturali fija li kif rajt li kien hemm post vakanti fis-skola, applikajt, insomma, untażilt mal-ewwel intervista, kien xi Mejju, jiġifieri kont għandna nispiċċah il-kors tal-PGC meta kont diġà naf li għandi xogħol. Allura isu id-dinja tax-xogħol full time bdejta b'dak il-mod, mhux għax dejjem ħlomt li nagħmel dak ix-xogħol. Anzi, kif qabel jien bniedma li nħobb ħafna l-arti u l-mużika u rrid nibqa' niżviluppa f'dak il-qasam ukoll. U imma il-klassi nħobba fl-istess ħin, imma ġieli jiġuni dubji nammetti għax wara xar snin nagħlem ngħid xi kultant ngħid għandi nibqa' fl-istess triq għax it-tagħlim ovvjament kif jaf kulħadd min jgħid fl-istess qasam jieħodlok ħafna mill-enerġija tiegħek fl-aħjar ħinijiet tal-ġurnata. U fil-fatt meta xtaqt nimraħ u niżviluppa fuq sma oħra, kont ħadd sena break ukoll mit-tagħlim, isserġajt irritornajt għax ħassejt li ikun tajjeb, imma meta kelli bżonn break ħadtu wkoll jiġifieri. Imma sakemm ili nagħlem u qabel ħadd il-break ukoll għamilt żewġ MAs. Waħda kienet fl-istudji fl-Ingliż mal-Università ta' Nottingham. Dak isu fil-bidu naħseb li bdejt nagħlem għamilta isni ħassejt il-bżonn li xorta nibqa' niżviluppa jien minkejja li bdejt xogħol full time. Imbagħad aktar tard kont għamilt l-MA fil-Malti, kont għamilta b'teżi dwar il-mużika popolari mal-professur Manuel Mifsud. Propjament għamilta dik kienet xi ħaġa li ilha ħafna tberren kemm f'moħħi kemm f'moħħ il-Profs Manuel u li kważi għamilta fil-forma ta' MA anzi biex nagħtiha aktar struttura dax-xogħol li kelli nagħmel u fl-istess ħin ikolli deadline miegħi nnifsi biex ix-xogħol inwettqu għax kien xogħol fuq il-karriera mużikali tan-nannu tiegħi u xtaqt li xi darba niġbor kollox u anka eventualment forsi nippubblika x-xogħol. U kien f'da żmien li involvejt ruħi fl-Għaqda tal-Malti. Kont uffiċjal relazzjonijiet pubbliċi dak iż-żmien. Kienet esperjenza universitarja nista' ngħid iktar rikka mill-esperjenzi kollha jiġifieri ta' qabel għax huwa sabiħ ħafna li tissieħeb f'għaqda meta tkun student u speċjalment meta tkun qed tagħmel xogħol ta' riċerka, riċerka ħafna drabi taqtak ftit aktar waħdek. Imma b'dal mod stajt nieħu sem fil-ħajja universitarja b'mod aktar attiv. Billi nippromovi l-Malti ma billi insibu mod innovattivi fi grupp biex nagħmlu dan sewwa naqsam diversi riżorsi wkoll minn tiegħi. U anka nitgħallem ħafna, hija ħaġa sabiħa ħafna li tkun parti minn għaqda u l-Għaqda tal-Malti naf kemm taħdem u min jista' jiġifieri jagħti l-kontribut tiegħu nħeġġu ħafna. Issa barra dawn l-istudji li semmejt, jien nistudja wkoll il-vuċi klassika ma' sopran Mirjam Kawki u milux ksibt ukoll l-LTCL huwa liċenzjat fil-music performance fil-vuċi klassika minn Trinity College London. U bħalissa wkoll għaddejja kors ieħor bil-kors li iwassal ċertifikat fil-qari tal-provi fil-fatt. Qed isir online allura kien vantaġġ kbira lija li nibqa' full time u fl-istess ħin insegwi kors. U insomma ta' wara kull kors b'xi mod dejjem ngħid li se nieħu break, imma dejjem jiġi dak iż-żmien fejn isni inħoss li nixtieq nistudja xi ħaġa oħra. U fil-verità bdejtu għax ħafna kienu qed jistaqsuni għal xogħol ta' qari ta' provi u allura isni inħoss li ċ-ċertifikat huwa dejjem iktar ta' għajnuna jiena meta tkun qed tidħol għal biċċa xogħol.
Imma kif qalu sħabi u ma nistax ma nsemmijiex. Barra minn daw il-korsijiet kollha, naħseb inħoss li xi ħaġa li kienet importanti ħafna fil-bini tal-karriera tiegħi u l-imħabba wkoll li rawwimt lejn l-istudju tal-Malti b'mod speċifiku kien id-dipartiment stess. U kull min mexxih u kull min jagħmel parti minnu jiġifieri biex ma ninsal ħadd. U bqajt anke jien insibni fil-biċċa l-kbira dejjem nirritorna lejh nerġa' l-istudji tiegħi u nixtieq ħafna nirringrazzja lill-letturi kollha għax is-suġġett naħseb qabel jalmuh juruna li għandhom passjoni għalih u dejjem lesti jagħtu ħinhom lill-istudent bl-akbar umiltà. Bħalissa anke fil-kors online, onestament naffaxxina ruħi kemm il-letturi meta qegħdin mal-istudent ma jafux x'inhu ħin, ma jafux. Issa dawn għandhom l-impenji tagħhom fil-għodu, il-familja tagħhom, imma kieku jistgħu jibqgħu jagħtu lill-istudent u di xi ħaġa li tolqotni wisq u naħseb is-suġġett sirt inħobbu l-aktar minħabba fihom qabel xejn u llum li xogħol full-time tiegħi huwa tgħallima ngħid b'wiċċi minn quddiem jien stess nipprova nimmodella t-tagħlim tiegħi fuq tagħhom. U nipprova hekk inħalli fija tixel dik il-passjoni fil-klassi li għandhom huma. Ħafna nġibhom quddiem għajnejja meta nkun qed nagħllem. Biex immorru fuq ix-xogħlijiet, apparti il-full time tiegħi tajjeb tagħallima jien għallima tal-Malti f'Savio College l-ewwel net mis-7 sal-11 sena. Hija naqra jibsax nara l-kulħadd tista' tgħid fis-sekondarja, imma xi kultant anke minħabba l-iskola mhix kbira wieħed ikollu jaddatta. Imma nagħmel diversi xogħlijiet oħra żgħar l-ewwel hemm bħalissa, ġifieri fosthom pereżempju nagħmel il-voice overs tal-programm televiżiv bħalissa il-sinna. L-istess ikun hemm ħafna intervisti fih ma' ħaddiema esperti f'diversi oqsma tal-Malti. Nagħmel xogħol ta' traduzzjoni wkoll, kitba ta' kontenut ukoll. Forsi mill-lat iżjed artistiku mbagħad ġieli nikteb għat-teatru wkoll. Normalment ikunu kummissjonijiet ħafna drabi mit-Teatru Manwel għal biċċiet teatrali ta' tfal. Kemm bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż, imma l-aktar bil-Malti għax mod kif illum it-tfal nesponuhom aktar għal-Malti permezz tat-teatru. Nagħmel xogħol ta' produzzjoni intella affarijiet tiegħi stess u direzzjoni artistika wkoll fit-teatru. Nikkollabora ħafna mat-Teatru Manwel u napprezza ħafna li jtuni dal-ispazju fil-fatt. Nieħu sehem f'diversi produzzjonijiet teatrali, ovvjament bħalissa bil-COVID xi ftit jew it-teatru waqaf imma mhux għal kollox laqqas. Ovvjament nagħmel ħafna xogħol ta' kant, kunċerti, tiġijiet, recordings, kollaborazzjonijiet. Il-kant iġib ħafna xogħol fil-verità. Bħalissa qed inħejji għal recording mal-Orkestra Nazzjonali u anke għandi filming ta' kunċert ma' Teatru Manwel li ħireġ dal-waqt ukoll. Nħoss li f'dal perjodu tal-pandemija minkejja li teatri magħluqina xogħol li forsi naqas ix-xogħol, imma ħadd gost li kelli din l-opportunità li nesperimenta b'modi ġodda wkoll ta' kif inwassal il-materjal tiegħi u kelli opportunità naħdem f'kuntesti ġodda wkoll qudiem green screen pereżempju, affarijiet li mhux soltu tagħmilhom fit-teatru meta għandek in-nies quddiemek. U minux ukoll peress li inħobb intella l-produzzjoni tiegħi stess nedejt kumpanija żgħira għal dan ix-xogħol. Jiena għandi il-ħabib ħafna tiegħi Edward Mifsud li anke huwa pjanist bravu allura naqsmu ħafna r-riżorsi tagħna ma' xulxin. Imbagħad nagħmel xogħlijiet oħra, ġifieri pereżempju nagħmel xogħol ta' ġurija ħafna drabi f'affarijiet ta' kant, speċjalment kant bil-Malti.
prezentazzjoni ġili għamilt, nallem kif għattent il-mużika, teorija u l-kant ukoll. U ġili nintalab nagħti xi lezzjonijiet tal-Malti online ukoll, b'xi mod, insomma, nimlija l-ġurnata mhux ħażin. Imma dejjem kemm jista' jkun nipprova nibbilanċja bejn xogħol u tagħlim. It-tagħlim għalija inħoss li huwa importanti ħafna u kemm jista' jkun nipprova ma neqafx minnu. Hemm xogħlijiet oħra li kont nagħmel u llum forsi mhux m'għadniex ta' insomma hemm minnhom li anzi jenuni nistabbilixxi ruħi ħafna fix-xena mużikali u teatrali, id-diversi kunċerti li għamilt. Imma għamilt żmien pereżempju kont assistenta produttriċi ta' programm ukoll televiżiv u kont nippreżenta parti minnu. Jiġifieri kemm jista' jkun missejt ma' ħafna xogħlijiet differenti. Anka xogħol volontarju jiġifieri sal-lum għadni ngħin iċ-chaplaincy tal-Università nħossib il-kor hemmhekk. Jiġifieri nipprova kemm jista' jkun ir-riżorsi tiegħi b'xi mod jew ieħor nużhom. U nħares lura grazzi tal-opportunità ġifieri li nħares lura ngħid għamilt xorti jien imma naħseb fil-verità qatt ma fittixt x'jista' jagħmel il-kors għalija. U hawn l-aktar li nixtieq forsi naqgħad anke mal-mistoqsija ta' aktar kmieni dwar is-soft skills u riżorsi oħra utli u forsi anke niżviluppa ftit iktar fuqha. Xi kultant isni nħoss li hemm din il-mentalità ta' imma l-kors x'jista' jagħmel għalina meta nħoss li fil-verità aħna kapaċi noħolqu x'nistgħu nagħmlu bih il-kors. Forsi l-ġenerazzjoni ta' qabilna anka b'intenzjoni tajba ta' jiġifieri, imma kienet issa tipprova tiftilna għajnejn aktar għal dan għax imdorrija aktar bit-tip ta' xogħol mid-9 sal-5, probabbilment taħt management team li jmexxija u rasa mistrieħa speċi li għandha xogħol fiss u li aktar se tibqa' tagħmlu għal snin twal allura jekk inti tħalt biex tagħmel kors ta' perit, l-irwieħ, ħajsir li perit, jekk tħalt tal-liġi, l-irwieħ għandu xogħol. U jisu dak li jkun forsi jinkwieta x'tkun ħatażel il-BA, imma naħseb illum din l-idea qed tinbidel ftit. U ħafna kienu kapaċi joħolqu networks madwarhom li jgħinuhom jagħmlu l-maġġoranza tax-xogħol tagħhom online, pereżempju, u fl-istess ħin ikomplu jkabbru u jsaħħu il-riżorsi tagħhom. Sewwa, jiġifieri ikunu ħaddiema indipendenti tista' tgħid. Anka pereżempju fis-sitwazzjoni tal-COVID, inħoss li n-nies bl-aktar riżorsi kienu l-inqas nies li batew. Għax kienu kapaċi anka jiddiversifikaw ix-xogħol tagħhom. Pereżempju kif għadt l-ewwel jien ngħid għaliha għalkemm ċertu affarijiet waqfu vera, pereżempju t-tiġijiet waqfu, it-teatru naqas, imma x-xogħol online mbagħad ma naqasx. U inħoss li it-teatru kif għadtilkom l-ewwel laqqas ma waqaf għal kollox għaliex l-istess għandi riżorsi d-dar u kapaċi nkompli mmexxih online jew nagħmel ħafna xogħol differenti f'dak il-qasam. U għawisni nixtieq insemmi dal-punt importanti li fakritni fih dik il-mistoqsija fil-fatt. Tajjeb ħafna li tfittex u tkun taf x'riżorsi għandek apparti l-kors li qed tieħu għax fil-verità dawk huma l-aktar li se jarrikixxu lilek u jġaluk tispikka f'xogħolok anke jekk se tkun impjegata min jagħmel interview għal xogħol ħafna drabi ma jintażilx għax għandu biss il-kwalifiki, kull min applika suppost għandu l-kwalifiki sa fejn fien, imma ħafna drabi il-kandidat jintażel għax ikollu riżorsi oħra li jkomplu jgħinu lilu bħala persuna jispikka u jkun aktar innovattiv fix-xogħol li ħajamel. Allura inħeġġeġ ħafna lill-istudenti biex kif għandhom iċ-ċans għax imbagħad ġieli d-dinja tax-xogħol tnaqqaslek il-ħin xi ftit jew wisq, kemm jista' jkun isiru midħla ta' pereżempju ċertu software, jiena f'ċertu pjattaformi pereżempju li se jgħinuhom
jippreżentaw irwieħhom aħjar bħala persuna f'kull ħaġa li jagħmlu u bihom jibdew isiru aktar indipendenti. Per eżempju, jekk jien inkanta nagħtu każ, għaliex għandi nieqaf hemm, sempliċement inkanta nista' nitgħallem strument jew tnejn ħalli nifhem aħjar kemm xogħli kif ukoll xogħol min jakkumpanjani, nista' ninvesti f'apparat tajjeb u nitgħallem nirrekordja li l-nifsi sew, pereżempju, jiena anke recordings tal-sinna d-dar tiegħi stess nagħmilhom, pereżempju. Nista' ninvesti u nitgħallem f'software li jgħinni nikteb il-mużika u nagħmel l-arranġamenti iktar b'faċilità. Qed insemmi l-arti fil-każ tiegħi xi kultant inqis l-arti bħala forsi xi ħaġa separata mill-akkademja, tamma inħoss li fil-verità waħda tgħin lill-oħra wkoll. Fil-qasam artistiku jafu li għandi Malti tajjeb u naf nużah, ovvjament grazzi għal korsijiet tad-Dipartiment tal-Malti, ibda mill-BA jiġifieri. U allura f'dak il-qasam, fil-qasam artistiku, għalija il-Malti kważi qisu sar speċjalizzazzjoni wkoll. Imbagħad minnaħa l-oħra fil-qasam tal-Malti nista' nkun artistika wkoll u fil-klassi vera nuża l-mużika, l-kant, id-drama, favorija biex anke lezzjonijiet ikunu aktar interessanti, insomma anke f'aspetti oħra tal-Malti nużhom. Barra minn hekk nagħti każ ħafna ta' kif nippreżenta lil innifsi sew jekk fuq social media, jekk hux qed nirriklama jew noħloq poster għal xi kunċert jew avveniment ieħor, insomma. U ovvjament xejn l-iktar hu f'dawn l-affarijiet jekk mhux il-lingwa dik l-ewwel ħaġa naħseb, il-mod kif titkellem, x'tikteb u jekk qed timmarketja xi ħaġa speċi kif se tingaġġa lil dak li jkunu x'hekk. Imbagħad riżorsi oħra bħalma diġà semmejt se jgħinuk dejjem tkun aktar indipendenti u innovattiva f'dawn l-affarijiet biex tirriklama lilek innifsek jew lil xogħolok. Imma lajn l-ewwel matikola aħna ngħidu naħseb vera fil-verità kors bħal dan mhux jillimitak imma jiftaħlek tant u tant għażliet fil-karriera tiegħek u jagħtik dik iċ-ċerta indipendenza sabiħa għax hekk għandek ħakma tajba tal-lingwa int se tkun qabel kollox komunikatur tajjeb ħafna u se tasal ant min tixtieq. Issa forsi vera semmejt l-istudji x-xogħol imma wara kollox nixtieq nagħlaq li u ngħid li speċi li lin mill-korsijiet akademiċi, artistiċi forsi f'dal każ li wieħed kapaċi jagħmel f'ħajtu u mir-riżorsi u l-kuntatti kollha, insomma li wieħed jista' jkollu. Dak li naħseb verament għandu l-ikbar valur jien fil-ħajja huma r-relazzjonijiet li inti tibni matul ħajtek mill-kollegi tal-kors, sal-iżgħar student li forsi qatt tgħallem li jikber u jibqa' jafulek, sa kull min qatt tgħallmek jew li tiltaqa' miegħu fil-ħajja. Dejjem inħeġġixkom tkunu umli, ftakru li dejjem għandkomx titgħallmu minn kulħadd u dejjem fitxu qabel xejn li tagħmlu l-ġid b'dak li għandkom, b'dak li tafu. Grazzi, Dorothy, ħallejtna b'mistoqsija waħda f'moħħna. Issib ċans torqod. Iva, ssib ċans torqod. Semmejt affarijiet tant inti involuta f'attività. Ssib ċans anke sar għandi treadmill hawn ġifieri dikra biex niċċaqlaq ukoll ma noqgħodx mal-kompjuter. Tajjeb, importanti wkoll. Kien hemm ħafna kummenti sbieħ li daħlu minn għandi nies li qed iseguna li qalu proset lilkom il-kelliema tagħna, proset tal-karriri sbieħ li qbadtu, l-istudji li għamiltu, komplejtu tarik ix-xuruħkom u titħarġu fil-Malti u anke lil-in mill-Malti. Kien hemm mistoqsija li qbiżnija l-ewwel għax qed forsi iktar tista' twiġibha inti Dorothy. Għal min jixtieq ikompli l-istudju għall-interpretu kemm huwa essenzjali li tiggradwa fil-Malti? Naħseb huwa essenzjali ħafna għall-inqas jinsibtu utli immens għax inti dejjem qed taħseb dak il-ħin biex trid taħseb u titkellem ħafna drabi. Allura iktar ma jkollok ħakma tajba tal-Malti, aktar se tirnexxi fih il-kors.
Naqbel miegħek u l-istess persuna Nicole Bartu staqsiet ukoll x'nistgħu nagħmlu biex intejbu s-sitwazzjoni għal nies def li jixtiequ jkomplu fuq din il-linja. Ma nafx hawnx min jista' jwiġibha. Komplu fuq li ma linja però fuq Għall-interpretar naħseb qed tgħid. Di mistoqsija interessanti ħafna li tagħmlu għal id-dipartiment fil-fatt, naħseb. Dr. Spanjol magħna ma nafx jistax forsi jikkontribwixxi wkoll. Kif inhi l-mistoqsija eżatt sefore, ma importax. X'nistgħu nagħmlu biex intibu s-sitwazzjoni għal nies def li jixtiequ jkomplu fuq din il-linja għall-interpretar qed nifhimha jiena. Jekk Mhux direttament marbuta mad-Dipartiment tal-Malti, però. Imma marbuta wkoll fl-istess ħin. Meta nitkellem fuq l-interpretar, is-smigħ huwa ħila fundamentali u x'li għandek bżonn. Ġifieri naħseb hemmhekk ikun hemm numru ta' diffikultajiet mhux ħażin. Naf li l-Università taħdem għal riżorsi li bażikament ikollok magna li ssarraf il-kitba f'taħdit u t-taħdit f'kitba. Kif naraw f'lingwi oħrajn, lek ir-riżorsi nħolqu għal-lingwi oħrajn. Bil-mod il-mod naslu għal-Malti wkoll, imma bħalissa naħseb jekk nista' nwieġeb bl-onestà u sa fejn fina naħseb hija daqsxejn diffiċli bħalissa fl-interpretar. Imma jista' jkun ser żbaljat ukoll, forsi meta jistaqsi jista' jiċċekkja ftit mal-Student Advisory tal-Università li kapaċitati iktar informazzjoni milli għandi jien bħalissa. Ngħid trid ħażitni daqsxejn il-mistoqsija għax qatt ma ħsibt fiha, ma naħseb tajjeb li nibdew naħsbu fid-direzzjoni wkoll. Tajjeb, grazzi tal-li ġibt il-mistoqsija. Ma jidirx li daħlu aktar mistoqsijiet, jiġifieri naħseb nistgħu nagħlqu din l-attività hawnhekk. Grazzi ħafna tal-li kontu magħna, però qabel għax din l-attività organizzata mill-Qatt tal-Malti u anke mid-Dipartiment tal-Malti. Dr. Spanjol, ma nafx tgħid xi kelmtejn tal-aħħar min-naħa tiegħek. Ġeluni. Orak, ħansemmi 3 punti ta' malajr sewa għax kienet interessanti ħafna jiddispjaċini ma lħaqx l-ewwel biċċa, ma lħaqx l-ewwel kellima. Min ma laħaqx ra kollha l-taħdita ħatibqa' fuq Facebook, jiġifieri tkun tistgħu terġgħu tarawha wkoll fuq il-paġna tagħna. Rasi għax naf li tirrekordihom. 3 punti ta' malajr. L-ewwel net proset lil Sefora u Michela ta' kemm mexxew l-attività mod sabiħ interessanti. Ġobni ħafna kif interaġixxejtu magħna mal-kellima insomma u mal-bqija, mal-udjenza. U grazzi lill-laqda li ta' kull sena torganizza din l-attività. Sefora forsi tiftakar din l-attività kienet nibtet minn konna f'lecture f'Gateway u x'konna Sefora. X'se nagħmlu wara l-BA? Sefora u sħabha kienu waslu fl-aħħar sena, fl-aħħar ftit ġimgħat insomma kontu, u bdejna ngħidu x'se nagħmlu. U dak iż-żmien kienet komuni ħafna li jintużaw il-hashtags, mhux għax is-saleta, imma kien jiswadu l-bidu tagħhom. U kien meta jgradwaw l-istudenti jiktbu hashtag tuna toga. Special mistoqsija kienet mbagħad. U wara li tuna toga x'se nagħmlu. U konnedna naħseb isa kienet ping pong, le jiena tfajt nofs idea, intom tfajtu nofs idea u għadna nibdew nagħmluha. U l-ewwel darba konna minnija il-belt dar l-Ewropa, ma mbagħad naħseb attività sabiħ ħafna għax iġġiel il kulħadd jaħseb ftit fuq il-possibilitajiet differenti. U naħseb nista' nitkellem speċi minn naħa tiegħi bħala lettur, tgħinni ħafna napprezza l-perspettivi tal-istudenti li mhux dejjem ikollna l-opportunità nisimgħuhom le ħafna drabi minħabba n-natura tal-professjoni u leħenna jinstema iktar mill-leħel l-istudenti. Allura di tkun okkażjoni sabiħa biex nisimgħu in-naħa l-oħra. It-tieni punt, kemm hu sabiħ tara studenti tal-Malti, studenti tad-dipartiment jiena wieħed minnhom miġburin flimkien jitkellmu fuq l-aċċ tat-tagħlim, mhux fil-Malti biss, sewwa l-aċċ tat-tagħlim u l-gost tat-tagħlim u b'tagħlim qed nifhem li titgħallem u tgħallem sewwa iż-żewġ naħat għax fil-Malti din il-kelma tagħlim tixbor iż-żewġ naħat tal-munita. U t-tielet punt nixtieq nidwi ħsieb li isemmi il-Professur Bernard Mikallef kemm il-darba f'dawn l-attivitajiet li bejn wieħed ieħor jgħid xi ħaġa jgħid il-mistoqsija mhix fejn se jwassalni l-Malti, imma fejn se wassal il-Malti jiena. U
Bażikament, wara daw l-interventi kollha tal-lum u ta' dawk li kellna fis-snin li għaddew, nista' ngħid kemm hu sabiħ il-futur tal-Malti b'dawn il-ħafna gradwati mimlijin talenti. Proset il kulħadd. Grazzi, Dr. Spani, ma tantx biex nżidu miegħek. Grazzi l-kol tal-li kontu magħna, lill-kellima li naqtu magħna u biżna issa tgħid. Imma tant hemm xi tgħid għax fil-verità kull sena, din ir-raba sena li qed nagħmlu din l-attività, kull sena naraw kemm hemm karriri u kemm hemm moqsma li waslek għalihom il-Malti forsi anke b'mod indirett kif semmejna wkoll, imma li l-kors ħejjina għalihom u anke grazzi ovvjament permezz tal-letturi bravissimi tad-Dipartiment tal-Malti kull sena fl-attività wkoll dejjem ngħidu kemm nimmissjaw id-dipartiment u kemm mawx bħad-Dipartiment tal-Malti għax naħseb kollha naqblu l-għajnuna li sibna mnant id-dipartiment kif semmit Rebecca jidhirli kif semmew kelliem oħrajn li l-letturi ma jarawniex biss ta' numru ta' student imma fil-verità isiru l-ħbib tagħna tista' tgħid. Grazzi, Michela l-aħħar kemmtejn f'dik. Mela nikkonkludu issa. Mela, xtaqt ngħid f'isem laqda tal-Malti nixtieq nirringrazzja l-parteċipanti tal-li għajtu l-istedina u preżentajtu taħdidiet verament interessanti u lilkom is-segwaċi wkoll tal-li joġobkom tingħaqdu magħna l-darba oħra laqda mingħajr il-parteċipazzjoni tagħkom ilkoll fil-verità ma tkunx li. Mela, issa li wasalna lejn l-aħħar xtaqna nagħmlu daqsxejn ta' biss xkejken. Kif forsi tafu hemm f'Lulju li ġej dan il-kumitat se jasal fit-tmiem sfortunatament. U bekk qegħdin infittxu kandidati interessati li jagħmlu parti mill-kumitat tas-sentejn li jmiss. Issa jien personalment inħeġġeġ il-kull min interessat biex jiktbilna fuq l-email tal-għaqda jew fuq Facebook. Hija esperjenza bażikament unika fejn titgħallem ħafna affarijiet. Sa' sitra tmur anka forsi jista' jkun il-comfort zone tiegħek jien l-ewwel waħda. Eżempju Michela llum ġelnija tippreżenta din l-attività. Ħadd gost imma insomma. Mort tajjeb ħafna ħafna. Tajjeb ħafna. Grazzi Dr. Spag. Ħajma, mela issa biex inkomplu mela min interessat jista' jiktbilna. Barra minn hekk min jixtieq jissieħeb jew iġeddet l-isħubija tiegħu jista' jagħmel hekk bl-istess mezzi bażikament u jiktbilna fuq il-mezzi soċjali tagħna aħna dejjem inwieġbu ta' fejn nistgħu. Tajjeb, okej, u anke minn hekk qalet Michela eżatt min jixtieq jissieħeb kemm tibatulna u tkun tistgħu siru membri tal-għaqda u nibatulkom leħen il-Malti li hija rivista tal-għaqda wkoll u tkun tistgħu tipparteċipaw f'dawn l-attivitajiet u apparti minn hekk m'hemmx bżonn tkunu fil-kumitat imma għajnuna dejjem bżonna fil-verità, jiġifieri kull min jixtieq jgħinna b'xi attività jew inizjattiva tidejqux tkellmuna. U grazzi tal-li kontu magħna l-lejla, sepp nistgħu nagħlqu hawnhekk. Il-lejli tajjeb il kulħadd u grazzi l kulħadd. Grazzi.